l-ewwel darba li ntqajna jiena u inti Iva. biex niftehmu ġie tkellimna fuq il-Messenger jiena u inti l-bqija ma nafux il-xulxin. Mela jiena segwejtek xi ftit żgħira ħanejdu hekk l-emmulaw. U tidher bidem interessanti ħanejdu hekk u tħalt ħafna naħseb fl-okkult inti ħanejtek jew bħala topics isek. Jien interessani kollox. Eżatt. Sewa. Kollox interessani, I mean, any subject you pop in. Niprofa nidħol nara x'inhu. Anke fil-politika ġifieri smajtek tirraġuna u anke kien hemm diversi argumenti nista' ngħid illi bilt miegħek jien ukoll u naħseb ħafna semmija fis-sens. Suppost kull bnedem jagħmel hekk mhux jien biss. Suppost il-human being la qed jgħix u qed f'soċjetà. Suppost jinteressa ruħu f'kollox. Ekku. Qed tifhem. Ġifieri kif qbad kien qed nagħmel xejn speċjali, anzi jien qed inkun normali f'dal-każ. Qed tifhem għax suppost hekk tagħmel. Eżatt, fimni jiena bħalek interessu f'kollox u nikkummenta ħanejtek. U insomma anke f'din tal-okkult ħanejtek qiegħed anke nieħu bħalissa xi nies illi forsi l-qudiem jkunu qaddisin anke n-nies tagħhom ħanejdu hekk is-supporters fil-medulhom jew segwaċi jew inkella. U dil-ġimgħa mort inżur ġimgħa l-oħra mort inżur in-nies ta' Fresh tal-Arb, mort anke għad-dar tiegħu. Għandu storja netalija jien interessanti. Jien rajt illi inti għandek tal-ħafna question marks fejn jitlu għaddisin ħanejdu hekk u anki nies ta' ċertu forsi dottrina ħanejtek fejn tidħol reliġjon u hekk u l-puntu di vista tiegħek ħanejtek tiftħu ħafna u tidħol fuq sens loġiku jien naf anki ma tek issemmi l-aljeni u jista' jkolli bniedem ġie mill-naf minn xi aljeni. Le, ma nemminx hekk ta'. Ma temminx hekk, mela spjegali daqsxejn għax jiena segwejtek ftit, ma segwejtekx għall-koll. Le, jiena qatt ma qed li bdem ġej mill-aljeni, jiena qed nemmen fl-evoluzzjoni. Inti temmen f'Darwin ġifieri, b'dak li jgħid Darwin. Xtejt ix-xjenza. Sew. Għalfejn, għaliex ix-xjenza mhijiex perfetta. Imma xjenza tipprova tifhem il-għala, there is us. Issa xjenza urietna aħna illi d-DNA tagħna, eżempju, sewa laqbad li fuq il- Sew, le aħna għabdu diversi argumenti. Ix-xjenza urietna illi bejna u bejn il-bobons iċ-ċimpanżis. Kull mem jifridna DNA speaking 1.4% biss. Sew. Allora minn hemmhekk aħna skoprejna illi jekk bniedem ikollu jaqbad mal-fera tal-apes jasal fl-ancestors tagħna. Dik minn hemmhekk iċ-xjenza ġabita mhux qamet filgħodu u qalet ara kemm nixtiebħu max-xadin ma ħarġin minn hemmhekk. Mhux hekk. Imma through research, through testijiet fid-DNA, eċetera, eċetera. Ħafna mill-behavior fil-fatt tagħhom jixbaħ ħafna wkoll lilna. Eżempju ħaġa li għandhom ix-xadin inkomi mal-bniedem hija l-prostituzzjoni. Li ftit forsi jagħtu każa di, jew qatt ikun semgħuha, li bħalma aħna l-bniedem għandna l-prostituti, ix-xadini fid-dinja tagħhom għandhom il-prostituti tagħhom. Ma tifhem? Anke ġdieden jixbħu anke diversi mid-DNA tal-bniedem għajdu. Fimni, inti jekk tieħu kollox lura, murt ħasib kollox ħareġ minn bakterja waħda. Ġekk inti ħadd tmur lura biljuni ta' snin ilu, inti ħassib li fl-oċeani l ma kien hemm bakterja bad minna żviluppa kollox. Ġifieri dan huwa kunċett żbaljat min joqgħod jgħid jien Malti ieħor Ingliż, wieħed iswed wieħed abjad, aħna bnedmin. Qed tifhem. Bniedem li jkun razzist jew bniedem li joqgħod jitteggja lilu nnifsu bħala Malti jew Spanjol jew hekk, ifisser li m'għandux idea ta' min hu. Dik tfisser. Għax jiena ma nħossniex ċittadin Malti, nħossni ċittadin tad-dinja. Ekku naqbel miegħek hawnhekk, naqbel miegħek u l-argument razzjali għalija jiena ma jreġix għaliex il-fatt li titwieled. Jiena bar-razziżmu hekk fornu apparent reason ma naqbilx miegħu, għax is-swed abjad whatever. Li nifhem dak li jkun huwa il-cultural difference dik iwa. Għax inti jekk pereżempju aħna Malta din imdorrin b'ċertu mod. Sabiex hekk aħna tajbin imma kemm dorrin. U f'daqqa waħda jġilek bniedem kultura li da totalment għalina hija aljena. Qed tifhem, u l-affarijiet li jagħmel għalina narawhom tipo u vera jkunu xokkanti. Qed tifhem. Hemmhekk korrejt nifhimha. Għax inti tkun ċivili mbagħad fid-dinja, ma jfissirx għax ġej minn pajjiżek tagħmel hekk għad tiġi u tagħmel li trid. Qed tifhimni? Ġifieri mbagħad inti jekk inti pajjiż laqak. Timxi mal. Imbagħad tifhem tiġib rispett fil-private life tiegħek id-dar jekk trid tmur u tibqa' tħaddan dak it-tip ta' culture u twemmin tifhimha. Għax miskin bdejjem qatt ikollu r-roots tiegħu.
Imma ma toħroġ fis-soċjetà inti mbagħad tippretendi li taġixxi kif trid u kif tifettillek. Skont fil-parametri naħseb jiena parametri tal-liġi l-istat, ġifieri ħana l-istat tagħna jgħidilna li bħala reġjon kulħadd jista' jħaddar ir-reġjon li jrid. Jien jekk ikun ħansi pereżempju ġo pajjiż Arbi, irid noqbdi ma liġi li tuni huma inkella jarrestawni. Qed tifhem kif? Jien ma naqbex li mmur għall-argument jien f'pajjiż Arbi u għax nemmen fil-kattoliċiżmu l-argument ma nistax nipprattika l-kattoliċiżmu, ġifieri jiena dik. Assolut ma naqbex ma, ħaxina naqbel ma l-libertà dak li bis-sens libertà li għandek bħala bniedem liberu li tażel ir-reġjun li trid. Kollinkwa reġjun li trid. Okej, hekk suppost. Imma il-problemi li meta tmur ġo pajjiżi fejn huma extreme religious, tustar daqqas għandhom kunċett ta' demokrazija. Let alone kif ħajkollhom kunċett ta' tolleranza. Aħseb wara kemm ħajkollhom kunċett ta' isma' inti ma jimpurtax għax temmen hekk inti jemmel li trid se jkollhom dawk 100%. Għalfejn dawn ikunu l-extremist. U għalhekk jiena ir-reliġjonijiet ma naqbel ma nibda waħda minnhom u kieku nista' nabolixxihom għaliex ir-reliġjonijiet sfortunatament ħatasal hemmhekk. Intom aħna u intom u dat hawnhekk naqbel miegħek jien saċ għandi riservi għaliex ir-reliġjon huwa parti mill-kultura saċ u naħseb biżmien ir-reliġjon il-kultura saret reliġjon. Ifimni, il-biċċedek li sfortunatament il-Kostituzzjoni tal-pajjiż kważi ġib bażata fuq ir-reliġjon li jkollu pajjiż. Għalkemm il-pajjiż tagħna jirħallik dik id-dritt li inti tħadden ir-reliġjon. Il-morals u l-values ta' pajjiż ġejjin bbażati fuq l-10 kmandamenti. Qed tifhem dawn l-affarijiet. Qed tifhem. Jiġifieri jiena to be quite honest billi reliġjon u culture se morru hand in hand ma jimpurtax. Li jiena niddejjaq huwa meta dak it-tagħlim jiġi impost bħala liġi fuq kulħadd. Ġifieri jekk ma taqbilx miegħha inti ħadd il-konsegwenzi. Issa il-Roman Catholic fuq din ix-xu ma tantx jiexi għax hija open u prattikament tħallik tagħmel li trid. Però s-setet iż-żgħar daw li jfaqsu żgħar l-evanġelisti, l-pentekostenjani, daw it-tip ta' setet, daw setet messjaniċi, dawk perikolużi, għax dawk extreme ħafna. Ma għandhom dritt xina. U dim moment li ma taqbilx magħhom, jekk tkun membru. U għal xi raġuni inti you start questioning things. Jew tismajna orrajt għamilt 5 snin magħkom ma interessani iktar. Min hemm lem tlaqqat u tlaqqat sew. Tiġi appostat. Tiġi appostata. Eżatt. Jekk tiġi appostata tiġi disfellowship u ġifieri n-nies li inti kienu familtek jew kienu ħbib tiegħek close tiegħek daw jsommietu f'daqqa waħdek instantly. U l-bidem mhuwiex hekk għax aħna maħluqin mill-emozzjonijiet, mill-feelings, mir-raġuni, mis-sensi, aħna bniem soċjali, fim tistax tibdem taqtalu l-ombelin kordek jisqat meżista fisem ir-reliġjon. So, in my opinion jiena, kieku jkolli nkun flok l-awtoritajiet, jien ma nippermettix ta' reliġjon li xinita li tiġi prattikata b'mod pubbliku. Imma fid-dar dak li jkun. Ġifieri jekk inti f'darek trid temmen għax extreme illi bit-talb jgħaddilek il-mart. Li jekk inti diabetik, jew għandek kanser, jew għandek heart failure, whatever, u taħseb li x'ħadd titlob ħatfiq u għandek l-età tiegħek, dejjem għandek l-età tiegħek mhux għandek it-tfal imsiken ta' 6 snin, u għax ommhom missierhom jemdu jekk jimpustawha fuqhom, ġedika insija. Imma inta laq 18 sena u tittemmen hekk. Good luck to you, toqgħod mut bil-kwiet hekk, mut bil-kwiet ħadd ma ħajindaħallek, fimt. Imma li mbagħad dawn l-affarijiet jiġu mal mill-bniedem, eżempju xi kollu ADHD jew kollu autism jew kollu whatever. Illi dak ġej frotti dnub ta' nisel jew ġej xommu missieru dimbu ħafna u titlob fuq u ħalli joħorġu l-xjata minn ġofja dak mbagħad huwa ġenn. Ma treġi. Hija ma sfortunatament dawn l-affarijiet Malta jseħħu. Ma mbagħad ma tmur fl-estrem. Hija in my opinion sabilli nitkellmu hekk ma jinbidel xejn. Ma nitkellmu mbagħad il-poplu jażelu. Il-problemi hija li di mhux faw Malta biss ta' madwar id-dinja kollha. Ikunu jafu bihom l-awtoritajiet imma ħabba voti biex ma ċaqlux id-dajsa hekk ħadd ma jieħu actions. L-Amerika til-ġimgħa sal-Amerika huma nies brainwash ħafna. Daw tihom daw l-ostja setet u minn kollox għandhom daw setet. Dil-ġimgħa l-Amerika qabżu għall-ewwel darba fl-istorja tagħhom li hemm iktar nies issa mhux prattikanti reliġjużi mill-believers. Dak huwa sinjal tajjeb ħafna. Sinjal tajjeb ħafna ġifieri mhux jiena nemmen li bnedem għandu jagħmel li jrid ta' għax inti hemm il-liġi tal-istat għandek timxi magħha. Imma alla ħares ħanibqgħu sejrin x'għallem bniedem 3000 sena ilu 5000 sena ilu 2000 sena ilu x'inhom ħanevolvu qatt. Fimt?
m'għandek inti meta għandek ngħidu hekk il-kmandamenti, għax l-ewwel semma l-kmandamenti. Ma taħsebx li l-kmandamenti kienu liġi għal ngħidu hekk pajjiż li għadu qed jiżviluppa kellu bżonn jagħmel dawn il-liġijiet bħala ma kien jagħmel Mosè ngħidu hekk. Għaliex da ħareġ mill-Eġittu u sib bnies li issa m'għandhomx liġi u għedek il-kmandamenti mxew. Sewa, aqta l-ewwel fejn tidħol ir-reġjon ma jkollok ieħor għall-ajri u dak paroli ma jwassal imkien. Imma fejn għandek pereżempju jien naf weġġaħ il-missiera kollha morali. Jekk għandek pereżempju bħal fejn jgħidlek isma' weġġaħ il-missiera kull ommok. Kemm ħażin. Jekk dejjem imma li nesew iżidu hija di, jekk ommok missiera huma nies. Għax hekk inti kellek ommok missiera kabbużawk. Ħen kollu jitrattawk ta' zibel, jew tiħdrom il-pagaddar jieħdu wielek, whatever. Mek xħajb applika dak il-fimxi ngħidlek. Naħseb ġib rispett as-saċ. Ġifieri jiena dawn l-affarijiet narhom jiena kollox jaw fid-dinja huwa subject to individual basis imbagħad. Ġifieri inti biex ikun hemm ir-rispett lejn ġenituri u tweġġaħhom irid ikun reċiproku. Ekku. Fimt? Fimni ekku ma fis-sens kultant jiena tiboċċ l-ladu tiegħek. Sewa, ħanajdu hekk, mhijiex ħaġa ħażina li m'għandekx tibgħod il-ladu tiegħek. Jekk titgħix teren. L-ommok u l-missier jekk tibgħodhomx. Issa jekk inti għamlulek x'għamlulek, dejjem almenu tibgħodhomx. Ommok u l-missier jibqa'. Ara, jekk bidem irid jgħix seren, jaqbillu ma jobgħod il-ħadd għax il-mibeda timlik negattività, timlik ansjetà, timlik bad vibes. Ġifieri għalik innifsek ukoll mhux worth it li toqgħod tewden sikk u il-tozz. Villi kollok kan jgħidu kontrollu komissierek ħajtuk it-tozz. Issa, però bidem huwa jifhem ukoll, bidem huwa tad-demm u l-laħam. U jekk bidem jagħmellek xi ħaġa mhux ħadejti jara xi ferħ kemm ħankun blest. Ta' li dak il-ħin ħatej tajma bħal kulħadd u ħataqbiżlek u dak imma mbagħad tipprova li tisma'. Da qedtilhom darbtejn, tlieta mhux ħajnbidlu dan nies. Dawn magħmul lin hekk sfortunatament ma darid nitgħallem immur għal għajnhom. Speċjalment jekk qed tgħix taħt l-istess saqaf tagħhom. Ġifieri jekk bniedem f'dal każ eżempju qed jgħix mal-familja tiegħu u jaf li l-familja tiegħu u nitlaħaq bada magħhom fuq politika. Għaliex jekk jaraw aħmar biss, jekk jaraw blu biss, u int għandek fema differenti, taqbadix. Biex ħadd jieħu minna l-ħaġa, taf li mhux tħajjinbidlu, taf li mhux ħajdulek għandek raġun, ħa toħloq biss inti gwerra ġod id-dar. Jekk għandek twemmin jew reliġjon u taf li inti differenti minnhom, u tlaħaq tgħidulhom immisma dawk tagħkom mhumiex vera tax ħa toħloq mal-tempata għal xejn. Mhix diskussjoni jekk jiena. Le ma jkunux jaf jiddiskutu. Bidem ekstrem. Imma allura ma tiddiskuti xejn. Inti ħanidek ħaġa, inti l-familtek ma tażilix. Le. Kull ġofija. Issa jekk int għandek familtek nies illi kapaċi jiddiskutu u kapaċi jikkomunikaw b'mod ċivili u kapaċi jieħdu kritika u kapaċi jifhmu li jekk illi bilina nemmen jekk inti għandek kull dritt temmen totalment l-oppost tiegħi u nistgħu ngħixu flimkien hekk okej. Imma semmi li kemm hawn familjek. Le, jekk imbagħad ikollok xi ħaġa jibsa li ma tfehmu l-ebdalla. Aħna trabbejna ġo culture. Illi għax id-dar tal-ġenituri ma li jgħidu huma nkellaq biżdil barra minn hawn. Sfortunatament. Ma trid tkun wise biżżejjed inti jekk għandek ommu kumissierek jew ħutek jew whatever jew it-tfal bil-kontra forsi ġenitur moħħhom miftuħ it-tfal ignoranti. Li qed tarhom daw skużi nuża l-kelma huma daqshekk ignoranti. Fim daqshekk ekstrem għax meta ikun ekstrem ikun ignorant awtomatikament. U jekk inti ignoranti kollok is-supervja twimmijak. Mela daw taf li ħatoqgħod tagħmel gwerra biss. Mela tgħallem isma' hu kedda darba għax ovvjament l-ewwel ma tkunx taf u ma daw ir-rozzalib. Test the waters u mbagħad inti daw is-suġġetti titkellimhom ma' min imbagħad ħajja tlaqqak jkun moħħu miftuħ tkunu fuq the same wavelength eċetera eċetera. U dak huwa l-intenzjoni li nagħmlu dawn il-programmi ħalli n-nies almenu jisimgħu diversi għanidu għek femiet, unbat jażel li jrid. U ovvijament jikritikawna u jaqlawna ġiviri mux l-ewwel u darba, imma mbagħad inna ngħid il-fema tiegħi u nieqafem. Bat minn jaqbel mija ma jaqbel biex miegħi. Rigward smajtek tgħid kolleġini kun se żbaljat. Rigward il-miraklu hekk jisek tgħid li ma jeżistux jew qatt. Le ara ħanamlu hekk. X'in l-opinjoni tiegħek? Jiena m'iniex Alla. Ġifieri jien ma nistax m'iniex il-final judge tad-dinja li tgħidli xi ħaġa dak isma' hekk żgur leta jew żgur iwa. Jiena nipprova naħseb u nasal naqbel loġika. Fil-Bibja inti għandek il-mirakli. Ħanibdew minn hemm. Issa. L-ikbar mirakli li kienu fil-Bibja mhux ta' qajjem in-nies mill-mewt bħal Lażru. Naħseb. L-ikbar miraklu huwa ta' Lażru. Għax Lażru kienu l-mejjed 4 ijiem. Mela ħanieħdu l-każ ta' Lażru. Il-każ ta' Lażru min irid isegwih. Dak kien ilu mejjed
96 hours jgħidlek 4 ijiem. Issa bniedem jekk ikollu jara katavru għal 4 ijiem, jibda ħereġ id-demm inħalqek, tibda tinfaqax jibda ħereġ il-gassijiet, eċetera. Fil-fatt il-kunċett tal-vampires minn hemm ħareġ għalfejn għaliex meta kienu jitfnuhom, kienu jħallu jumejn 3 4 biex imorru jisirqulhom l-affett milli jkollhom fuqhom. U meta kienu jiftħuhom peress li kienu jsibulhom id-demm ma' ħalqhom, ma xkun infaqa, l-gass ta' ġewwa. Kienu jaħsbu daw qed joħorġu jissakjaw id-demm. L-ignoranza, u minn hemmhekk ħolqot il-mit tal-vampires jiġifieri. Issa, vampires apart. Mela inti kellek bniedem illi ilu 4 ijiem mejjed, mela l-kliewi ġew shutdown, il-moħħ ġie shutdown, zero diżastru. Issa. Kull ma nsibu fuq l-istorja tal-Lażru huwa vers wieħed. Vers wieħed, jgħidlek Allu qumu qam. U ma nisimgħu xejn iktar fuq għall-istorja. Eżempju Lażru x'sar minnu mbagħad wara. Reġa' miet Lażru. Għax hekk inti qajmu għal min jemmen Alla li kien forma ta' Ġesu fi bniedem, jekk qajmu Alla mill-mewt. Sewwa, da reġa' miet. U Alla jbierek kitbu daqs dawk nies fuq Ġesu, Lażru ma kiteb xejn fuq esperjenza kbira bħal dik. Besides hekk, esperjenza bħal dik, kif meta rekordjata kien fil-istorja tal-bniedem? Fil-Bibja biss. Issa tgħid inti għaliex ħadd ma kitibha milli kien hemm. Jekk hawn Malta jmut bniedem u jagħmel sija mejjed. Aħna nsejħulhom near death experience. U jerġa' jiġi lura. Fatti kelli xi ħadd hawnhekk. Tant ikun ka straordinarju, issa near death experience mhux ilu 4 ijiem mejjed u qam, da jkun ilu ftit minuti jew sija l-iktar. Iġibu l-intervistew mad-dinja kollha ġurnalisti minn madwar id-dinja biex jifnifmu x'qed jiġri wara li bniedem imut. Alla jbierek fi żmien Ġesu ħadd ma kellu interess ikun jaf x'ġaralu, ħadd ma saqsih il-Lażru isma' xemm wara l-mewt. Alla jbierek 4 ijiem mejjed. M'għandniex dokumentat għax qabel saqsihom m'għandniex dokumentat. Ma mela isma' di, mela l-Bibja hija l-kelma tal-Alla u suppost fil-Bibja kollox importanti għalina. Mela jekk tiftaħ Ġenesi kapitlu 38. Sewwa, Nirrid fittex ġifieri ftaħ Ġenesi kapitlu 38 lejla bil-kwiet joqgħod jaqra dal-kapitlu vera interessanti. Teta fuq x'inhu joqgħod jgħidlek fuq bniedem Onan meta kien jagħmel is-sess mal-mara ta' ħuh fejn kien jarmi x'kien iġib l-isperma, talli kien waddaba mal-art l-isperma. Alla qatlu u mbagħad missierhom għadda ftit żmien u ħassibha prostituta u taħħa ħaruf baqqa naqa u ħabbilha. Di tiġi l-mara ta' Mara jisimha. Tiġi 36 grandmother ta' Ġesu. Issa fuq di l-istorja ta' fejn dal-bniedem kien jarmi l-isperma tiegħu 4000 sena ilu hemm 40 vers. No joke man. 40 vers fejn bniedem kien iġiba. Jinteressak inti dawna fejn kien iġiba. X'kien għalfejn kitbu għadi? X'kien l-użu li jitbu għamma? Hija, x'dik importanti ħafna 40 vers fejn tarmi l-isperma, imma fuq Lażru li qam 4 imwiet, hemmhekk vers wieħed. Vers wieħed Allu qumu qam u ma nisimgħu xejn iktar Alla jbierek fuq Lażru. Fimt? Bħal kif il-karattri kollha l-oħra fil-Bibja li qamu mill-imwiet. Kollha vers wieħed u qam. Jew qamet it-tifla, x'jiġifieri dawn l-affarijiet? Qed tifhimni. Meta mbagħad jekk imma da jista' tkun bi-storja allegorika. U mhux ovvja li huma stejjer. Ma taqbel il-Genesis żgur li kien allegorika. Għax dawn kitibhom sabenna fien kitibhom Mosja. Il-Ġenesi le. Il-Ġenesi sewwa huwa wieħed mill-5 kotba tal-Pentatewku jgħidulu. Ġifieri dawn il-5 kotba tal-Bibja l-Eżodu, l-Levitku, d-Deuteronomju, n-Numri u Ġenesi, dawk jgħidu li huma attributi li kitibhom Mosè. Issa, ħansaqsik domanda, jekk Mosè jmut fl-Eżodu, wara l-Eżodu, kif seta' kiteb ġiex kotba l-oħra? Kif jaf x'ħa jiġri u kollox? Għax inti l-istorja ta' Mosè tispiċċa. Meta jalaq 120 sena jkun jidħol fl-Art Imwiegħda u Alla ma jħallihx jidħol. Itellgħu fuq il-muntanja u tgħidlu tawwal kemm trid, wara dik il-kedda kollha li ħames kien dak il-ġlied kollu mal-farawn u kulħadd, u għax darba Mosè kien ħabbat mal-ilma u ma rringrazzjax l-Alla. Alla tant kien orrajt ħafna, Allu ma taraħħix inti l-Art Imwiegħda. U dak ikkastigah. Imbagħad in-numri d-Deuteronomju kif minn kitibhom da, ġifieri dika anke Mosè llum il-ġurnata 99% ma jeżista qatt dak il-bniedem, fimt. Imma huma karattri li kienu jiġu kkupjati minn fuq stejjer Sumeri. Ġifieri, in-nies tas-Sumerja li kienu n-nies tal-Meżopotamja qed nitkellmu 5000-6000 sena ilu, fejn illum hemm l-Iraq u l-Iran, dawn kienu bdew bil-literature tagħhom. Fil-fatt l-istorja ta' Mosè issib fotokopja eżatti bħala l-istorja ta' Sargon, l-istess.
sabuħ ġol ilma, mbagħad sar prinċep, eċetera, eċetera. Minn fuq għadik ikkupjaw l-istorja ta' Mosè. Eżempju, il-kreazzjoni tal-Ġenesi. Dik ikkupjaw minn fuq l-istorja ta' Sumeri li jisimha l-Enuma Elish, minn irid jiċċekkja fuqhom. Eżempju, l-istorja ta' Dulluvju ta' Noè. Dik ikkupjata minn fuq l-istorja ta' Sumeri jisimha di Epic of Gilgamesh. Eżempju, l-istorja ta' Abel u Kajin, meta joffru s-sagrifiċċju lill-Alla mbagħad Alla joqtolhom. Dik ikkupjata minn fuq l-istorja ta' Sumeri tal-Alla Inanna, li kienet tfajla ħelwa ħafna di, qabżet tnejn min-nies, jibgħu minn ħajd dejt jagħha biex jagħmlu dejt, u wieħed beda joffrila l-ħaxix għax kien farmer u li wieħed beda joffrila tipo da tiegħu. Ovvjament bdew iġġieldu, qatlu bla bla bla. Daw ġi daw l-istejjer daw, jekk bidem ifittex, sewwa jekk bidem ifittex, jinduna illi ikkupjat kollox il-Ġenesi prattikament ikkupjat kollu minn fuq il-Sumeri. Issa, dawn il-karatteri. Qed tgħid li kien parti minn nies li ħarġu mis-Sumerja u marru fil-Żrael. Le, mhux hekk ġara. Fi żmien Salamun, qed semma Salamun, da nitkellmu ġifieri 3000 sena ilu, 1000 sena qabel Ġesu. Mela, dak hemmhekk kien l-Iżrael ma kienx kif nafu illum, kien hemm l-Upper Kingdom u n-Northern Kingdom jgħidula, issa x'ġara. Salamun kien jaħwista prim, ġifieri dak kien hekk, kien jemmel falla jaħwet għall-lut, eċetera, eċetera. Għal xi raġuni da żboxla. U beda idaħħal l-allat kollha li kull min irid jista' jidħol. L-advisors tiegħu telqu. Ma jkollhomx ikunu xaqsmu aktar miegħu u telgħu l-Upper Kingdom. U bdew żammew li jaħwe biss huma. Fimt kif kemm dik id-diviżjoni bejniethom. Issa x'ġara, meta mbaġġew il-Babiloniżi 700 sena qabel Ġesu u attakkaw lill-Iżrael u faqgħulhom it-tempju, hemmhekk ġara hekk. ċertu lut ħaduhom fl-eżilju Babilonjan. U ċertu lut qalulhom isma' ħaninżlu lil tas-South Kingdom, ħaninżlu għandkom. Ma tas-South Kingdom qalulhom isma' ħna naċċettawkom, perdu jġibu l-iskritturi tagħkom il-kotbi li ktibtu. U hemmhekk bdejna l-ewwel forma ta' l-Antik Testament. Ġifieri minn Salamun qed taħseb inti li beda ħanejdu hekk il-Ġenesi. Il-Ġenesi kien hemm xi naqaq ħriebex tiegħu qabel Salamun għax kienu jiġu kopjati mis-Sumeri. Ma kif ikkopjaw da bil-vors li kien hemm xi ħadd kellu konnessjoni mas-Sumeri, ngħidu hekk. Isma' inti qed fil-viġilanza. Fil-viġilanza aħna m'għandniex nitkellmu ħadd d-dinja li raqqu li randu l-Iżrael u l-Eġittu daw kollha din neighbors ma' xulxin. Ġifieri daw ovvjament daw kienu qawri li kienu jgħalmu l-xulxin, bla sekk kif nafu dan għaliex għandna l-uniforms aħna llum il-ġurnata aħna klejteb li tgħidulhom tista' tmur fil-mużewijiet u ssibhom daw li sejredin imnaqxin fuq il-ġebel ta' dak iż-żmien. Ġifieri bekk nafu bihom, mhux għax xi ħadd qal naħseb mis-Sumeri għax sibna l-evidenzi storiċi, arkeoloġija. Issa, li ġara da. Meta mbagħad ħarġu mill-Eżodu, mill-eżilju Babiloniż, hemmhekk x'għamlu l-lut? Hemmhekk ikkupjaw il-culture tal-Babiloniżi. Naqa li kellhom tan-North Kingdom tal-Iżrael, naqa tas-South Kingdom u għamlu editing ta' kollox. Fimt? Ġifiet t-tablet sa' Mosè fil-verità xiex ġara dawn. Le, Mosè. Ġifiet il-komandamenti fejn kitbu il-bastun u dak li kollu kien hemm fl-arka li ġa qabel Salamun. Le, inti għandek hekk Noè tmur ħafna tal-lura. Mhux Noè, Mosè. Mosè. Mela, Mosè. Sewa l-ewwel il-kelma Mosè tfisser son of. Ma dak kien hemm it-tablets ta' għamel l-arka. Inti għal-arka tal-Alleanza. Tal-Alleanza. Mela, inti tirreferi għall-arka tal-Alleanza u għal-komandamenti għal-10. Eżatt, li qegħdin fija suppost bġek. Apparti li hemm il-manna u hemm il-bastun. Ma dak tifhem li dak mhumiex affarijiet kif ġrawek, tindisix li l-Bibja kitbu għall-lut. Issa l-lut kellhom interess wieħed biss li joħolqu lilhom infushom. Għalfejn għax il-lut kienu jemnu li Alla jammar magħhom. Tant kemm huma kienu jemnu ġifieri biex jifhimni min qed jisma' illi Alla jammar fit-tempju litteralment jgħix ġo tempju. Bekk il-Babiloniżi meta attakkawhom it-tempju għamlu mezz uraw għamlu ċerti li jifqawhom ma jħallulhomx ġebla fuq ġebla biex b'mod psikoloġiku lilhom jgħidulhom mara anke Alla ħarbilkom dilkom beża minna. Fil-fatt meta reġgħu ġew ir-Rumani attakkawhom lill-Lut. Reġgħu ksruhom għal dik raġuni jkunu jfarkulhom ma jħallulhomx ġebla fuq ġebla għax huma jemnu li Alla jgħix ġo tempju. Allura biex jidhom ibeżżawhom u jurruhom isma' li Alla tagħkom bla kukki ħdej tagħna ħarab lem.
Anka t-tempju Kristjanu m'għandux fejn joqgħod issa. Għalhekk kishom it-tempju, Għalhekk. Għalhekk. Imma di bdiet minn wara David, għax David Eżatt. li kien joqgħod tinda. Issa imma l-arka kieġa tinda, x'aħna l-arka hija. Issa bniedem, issa ġilek fuq l-arka. Bniedem jekk ma jifhimx naqal culture dak iż-żmien ma jaqbadx kaptu għalfejn ossessjonati bit-tempju l-lut, qed tifhem. Issa l-arka tal-Alleanza sewwa u t-tablets tagħhom li skont ir-rakkont qed nitkellmu. Daw kellhom poteri maġiċi. Hekk eżatt. Illi saħansitra l-lumġota bl-effett illi jgħidu li fihom daw huwa effett ta' meta bnedem ikun qed jaħalat ir-radioattiv. Issa, ejja ngħidu li Mosè eżista vera. Issa, Mosè kienu jsibuh bħala Hermes Trismegistus. Għaref għat l-darbiet għalfejn għax Mosè kien alkemist kien xjenzat. Issa da tgħallem l-erf tiegħu fil-palazz tal-Farawn. Issa, jekk kien xjenzat, allora daw it-tip ta' kimika laboratorju kien intaċ miegħu. Fil-fatt bniedem jekk ikollu jfittex fuq it-tempju ta' Ħator. Fit-tempju ta' Ħator dum ġurnata aħna sibna trap mid-depp jedulu mfitz. Da għandu poteri straordinari ġifieri ta' biex ġifieri it's real li qed ngħidlek. Li anke saħansitra jfejjaq martu whatever. Daw kienu jużawh da trip ta' trap abjad. Min irid ifittex idħlu fuq it-tempju ta' Ħator, għadu jeżisti sallum il-ġurnata, illa fetlet intikum arkeoloġija tista' ssibhom, ġi mhux qed nivvintom. Issa, mela, Mosè kien alkemista kien xjenzat. Da skopra dat-tip ta' kimika. Sewwa. U da beda jużhom. Issa, beda jużhom trial and error. Ġifieri, da jgħidlek l-arka tal-Alleanza kienet fejn tgħaddi jaqgħu n-nies imutu, eċetera, eċetera, mbagħad kienu jagħmlu la purtira taċ-ċomp. L-lum nafu aħna li radioactive biex l-unika choice li għandek biex tilqa minnu huwa mit-ċomp. Bil-fatt meta jagħmlu reactors huma jagħmluhom ġo ċilindri taċ-ċomp. Il-purtira taċ-ċomp ma kontx naf. Apposta. Ġifieri, daw jinsabu fil-Bibja. Imma inti tifhem illi tinstab fil-Bibja il-purtira taċ-ċomp. Ejja. Ġifieri ovvjament, jekk għamlu purtira taċ-ċomp għax kien hemm radioattività. Issa di l-arka tal-Alleanza dik kienet isa biex niftehmu nuklear bomb ta' tagħhom għal dak iż-żmien, dik kull fejn mort kienet powerful tgħidlek il-Bibja. Illi kulħadd kien jibża minnhom. U min jippossedija di jkun di most powerful. Issa, meta nstabet il-piramida ta' Kufu tal-Eġittu l-kbira net, is-sarkofanu tiegħu jimmeċċi eżatti l-arka tal-Alleanza fekk kollok iddaħħala jidħol eżatti ġo fija. Tifhem? Issa, plassek, mbagħad hemm min jgħidlek illi l-arka tal-Alleanza dal-Etjopja. Għaliex ir-reġina ta' dak iż-żmien tal-Etjopja, sewwa, Salamun kienu ħobb in-nisa, fatt magħruf li kellu 1000 konkubina. Issa, di prattikament għaltlu norqdu flimkien u hekk, ġa literalment ġifieri qed ngħidhom jekk tfittex fit-teoloġija ssibhom dwar affarijiet. U di għaltlu, isma' għaltlina tipo nagħmel sesmi, għakemm ma tittini l-arka tal-Alleanza. Ma da ta' miġnun li kien. Għalli waħuda ħa. Suppost li kien għaref. Suppost kien għaref. Tajjela. Fimt lila. Issa, dawn huma affarijiet illi with all respect m'għandu evidenzi ta'. U jgħidu l-Eritrea. Jgħidu li qiegħda l-Eritrea. Issa, imma jiena nemmen ħaġa ku di qed teżisti vera. Ħadd ma jmur ifittixa. Jekk kien hemm ifittixa? U sabuha. U ma jgħidu l-Eritrea kif qed ngħidu għax huma mal ħafna kopji mid-dieħla. Kopja falsa u kopja vera. Ma nafux li mhu l-vera u falsa ovvjament. Hija ma kieku sabuha di. U sababbli tkun tixtieqha. Kieku sabuha di m'għandhomx design tagħha whatever fimt. Jekk qiegħda l-Eritrea u jekk tajba il-kopja. Ngħidu mhijiex tajba l-fotokopja tagħha. Inti jekk tagħmel fotokopja tkun eżatti tixxibaħ minn barra, se ngħidu l-użu ma jkunx tajjeb. Imma hemm ritratti tagħhom dwar affarijiet xi ħaġa. No, ħadd ma jidħol, ħadd ma jħallhom jidħol. Ġifieri. Issa inti jafi ma tħalli. Li fil-qadd se jsir kbir f'sortu storja. Inti jafi ma tħallix jidħol bniedem. Ġiex affarijiet. Jew għax m'għandek xejn. Allura titħallih il-misteru. Għax bil-misteru ħadd igwadanja. Jew inkella għaliex l-affarijiet li hemm irrakkontati fil-Bibja ma jaqblux ma dak li ħatara b'għajnejk. Jista' jkun huwa. Qed tifhem. So, jista' jkun għandhom xi ħaġa, imma ma timeċċjax ma' xem miktub fil-Bibja. So, għalhekk qed ngħidlek dawn l-affarijiet li qed jinħela fuqhom ja ħasra, ikun tilef xebaħ minn ħajtu. Minti naħseb f'ħajtek għax mill-qed nifhem jien, kellek stadju f'ħajtek illi kont issegwi reliġjon għax qed nieħdok
milli l-Bibja ta' fasew rajta. Bibja nafa sew ħaġa waħda Bis-sens, għax meta kelli 3 snin u missier kienu daħlu tal-Ġeħova. Ġifieri hemm. U għamilt sa 16 sena ma tal-Ġeħova, ma għax bil-fors mhux għax kelli choice. Imma tiegħek mok tieħdok mhux hekk? titgħallem il-Muslim li titgħallem. Issa parti mill-homework li għamlu tal-Ġeħova jaqraw il-Bibja kull ġimgħa. Allura hemmhekk kelli l-vantaġġ li l-Bibja tallimta ħafna. U studjajta? Issa, mbagħad kelli vantaġġ ikbar. Illi ltqajt ma' nies teologi. Teologu mbagħad ikun studja l-Bibja black on white, l-origins tagħhom minn fejn ġew u l-informazzjoni tagħhom ovvjament assorbejta jiena wkoll. So, li qed tara inti tara 42 years ta' bniedem fejn għandek il-Bibja li qrajt jiena, u mbagħad xi smajt mingħand min jifhem fil-Bibja historians li qrajt jiena, eċetera, eċetera. U qed toħroġ it-teoriji tiegħek kellha qed toħroġ tara punt loġiku iktar. Le, jiena qed noħroġ dak l-informazzjoni li naf. Jiena ħaġa ngħidlek li aħna qegħdin nagħmlu diskussjoni qed jismana xi ħadd. Min qed jismana ħajmur jgħid isma' tafx qarriki u ħajħawada fi kliemu. Li ma tkunx se tkun eżatt kif qala Riki. U mbagħad li ieħor imur jgħidu isma' tafx qalli sieħ bil qarriki u l-messaġġ ġan tilef. Issa aħseb wara daw l-istejjer li jmorru way back 3000 years u 2000 years. Fejn daw ma ġewx jerġa' rrekordjati għandna r-recordings tagħhom tgħid almenu għandek video ta' dak iż-żmien. Da l-ewwel kienu jgħadduhom b'mod orally bil-kelma. U mbagħad wara mijiet ta' snin orally. Kemm xi ħadd beda jikteb. Ġifieri qed tifhimni xi kredibilità. Anke t-testament il-ġdid, ġifieri nsibuh. Testament il-ġdid grafi iktar. Ħafna iktar wara. Għax it-testament il-ġdid 2000 sena ilu ħadd Alla jberek ma kiteb waqt li Ġesu kien ħaj. Waqt li dan qed jagħmel dawn il-mirakli kollha qajjem il-minifettillu, il-mart il-minifettillu, fimt? Jorġi xi jagħti mat minifettillu, da ħadd Alla jberek ma kiteb xejn. Kiex jew kien hawn bidem qed jagħmel hekk fid-dinja, jibqa' ċerti li kulħadd isir jaf bih, għax ħadd jikteb. Kemm il-testament il-ġodda fis-sens ma simnihom wara. Le, it-testament il-ġodda. Eżempju Mattew, Luqa, Ġwanni u San Mark, dawk bdew mhux inkitbu, bdew jinkitbu 50 sena wara Ġesu, 100 sena wara Ġesu u 150 sena wara Ġesu. Issa, għalkemm li tara l-Vanġelu ta' San Mattew, dak mhux huma. Dak kienu jsemmuhom San Mattew, San Marku hekk, promotion marketing għalfejn. Għaliex peress li 12 l-apostlu kienu jisimhom hekk, Ġwanni, Mark, eċetera. Allura ma kienu joħorġu l-Vanġelu ta' San Mark. San Mark ma kien kiteb xejn. Ikun kiteb biex tifhem kif ġraw la fajt. Mela San Mark, immaġinajna San Mark. Jien qed lilek x'qal Ġesu. Int mort sibt bidem ieħor u qed lu isma' tafx qal li Riki, jien li niġi San Mark dal-każ fuq Ġesu. Dak it-tielet persuna, fi ma sew it-tielet persuna, iqabbad skrivan mbagħad u jikteb suppost għal Ġesu. Ġifieri l-logħba tat-telefon tafa inti. Mela ir-raba persuna wara Ġesu wara xi 30 sena jew 40 sena jew 50 sena jew 100 sena beda jikteb x'ġara u ma ġarax. Issa. Bħal kif illum għaw is-setet u kulħadd tiegħu l-aqwa, taw xi reliġjon tgħidlek ismaħna second best, kulħadd hu l-aqwa. U jekk bidem jaqbad il-bibji kollha tagħhom ta' kollha differenti, daw kulħadd tibabas jirranġa jċaqarrat lem naqtalgħu dak li ma jaqbillux inaħħuhom. Daw kienu jagħmlu l-istess l-insar dak iż-żmien, bid-differenza kienu jagħmlu hekk. Kulħadd il-Ġesu jtih superpowers biex jidru huma l-aqwa. Eżempju, kien hemm is-setta tiegħi u ngħidilhom Ġesu tagħna aħna intom ma tafuwiex di, tagħna mexa fuq l-ilma. L-ustja jgħidu l-oħrajn x'għamlulna kif farkuna. Jħarbxu mill-ewwel Vanġelu ġdid u tagħna qabad ġiex ħutiet u 5 ħobżiet u tema 5000 ruħ. Sett oħra illallu daw tagħna bla bajt ħdejta daw Ġesu. Tagħna għamil l-imwiet. Daw kunu jagħmlu ħafna marketing strategies jgħidu bħal kif jagħmlu kollha llum. Biex kulħadd ikun tiegħu l-aqwa. Biex tiegħu l-aqwa. Biex fil-fatt Vanġeli m'hemmx dawk l-erba' biss hemm 60 oħra jien qrajthom. U moħbin. Mhux moħbin, l-apokrafi. L-apokrafi tista' ssibhom il-loġġa tistaqrom. Bla trabel ta' xejn, imma l-apokrafi tant huma bambinati. Li għax il-Knisja ma daħlithomx għax għandha x'taħbi għax huma bla sens ħafna. Eżempju kif. Mhux inspirati. U mhux għalek ħanejtek eżempju. Eżempju l-apokrafi ta' San Tomas. U da jaqbadlek fuq l-infanzja ta' Ġesu meta kien tfajjel. Da meta kellu 5 snin. Eżempju kien mar fejn l-ilma hekk ċaqal u naqal l-ilma u għamlu pur. Ġiet tifel ieħor biex taf kif jagħmlu tfal u għaddablu ġebla ġol biex ċaqlaqulu. Ġesu qallu inti noqtlok lilek u qatlu. Ġesu. Kien hemm tifel ieħor. Kien hemm jiexi lejn id-dar Ġesu kellu 7 snin,
Ġimmi wara qabadlu spaltu l-Ġesu, għallu għaw Ġesu ħasdu, nħasad Ġesu. Għallu ma timxiex darbohra u qatlu. Ġifieri daw it-tip ta' stejjer ta' hemm fihom ta'. Ikunu ġifieri ta' wis ta' tfal iżżar. Eżempju il-Vanġeru ta' San Giuseppe ta' Missier Ġesu. Fejn jgħidlek illi jisma' da 40 sena kien Romol kien miżżewweġ huma mara qabel ħal-Marija. U kellu 6 tfal qabel diġà. Issa mbagħad meta kellu 40 sena u laqqawh ma' Marija li kienet tkun fit-tempju. Li kellha 12 sena. U mbagħad wiled Ġesu. Issa timmaġinak inti jien għandi 40 sena u mmur imbaqqan tifla ta' 12 sena. X'tgħidu li kieku intom? Pedoflu. U tarrestawni tieħduni il-ħabs. San Giuseppe 40 sena kellu meta laqqawh ma' Marija. Qed tifhimni xi ngħidlek. Issa jgħidu li imma dak mhux San Giuseppe għamel istess magħha mal-Holy Ghost, l-Ispiritu Santu. Le, il-kelma verġni ma tfissirx hekk kif nifhmu aħna dak iż-żmien irid tifhem 2000 sena ilu bl-Ebrajk x'kienu jfissru bil-kelma verġni. Bil-kelma verġni ma kinux jfissru no intercourse, jiġifieri ma kienx hemm penetration, imma kienet tfisser 3 meanings differenti. Waħda minnhom illi tkun tifla sterili. Jiġifieri ma jistax ikollha tfal. Oħra, verġni kont ma ġiex il-period, u verġni oħra kienu jużawha wkoll meta jweldu jkun għadhom żgħar ħafna, ta' 11 sena, 12 sena, 13 sena. Issa da kif kien jiġri. Peress li kienet użanza tagħhom li by the way f'dawk it-tip ta' postijiet għadha sallhom il-ġurnata sseħħ. U dan dokumentati li il-kelma verġni ġifieri tfisser. Jista' jidħol bniem ifittex Google u jsibhom ħida meċ. Ma dan miktubin jew ġew xi nies warajhom u qalulna. Mhux l-iskolari. L-iskolari, l-historians u. Għax bħal dawn historians qed ngħidu bħalma kien Matteo u Mark tifhimni? Le, jien qed ngħidlek. Jista' jkun li dawn joħolqu l-istejjer? Le, jien qed ngħidlek x'kienet tfisser il-kelma f'dak iż-żmien. Ma din fejn ġibuhom? Studji li jkunu għamlu huma. Studji tagħhom ikunu verifikati ġifieri tidħol fittex bdew se jsib ġast isma' x'qed jgħid Riki. Ġifieri skont hemm xi provi dawn ta' dak iż-żmien. Għanajtek li kienet fisserek. Eżatt, mela. Irid tibberifika x'vot. Inti jekk ħadd tidħol tfittex u ħajjgħidlek minn fejn ġab l-informazzjoni id-differenza ta' bejn history u arkeoloġija għal reliġjon. Ir-reliġjon tgħidlek hekk hemmen, ikollok temmen hekk. Dak ħadd tidħol tfittex, tidħol tindenja ruħek tidħol naqa' Google u tikteb, isfel jekk tiklikja tiskrolja s'isfel net, dak jgħidlek ir-referenzi minn fejn ikunu ġabuhom dawn l-istudji. Issa. Mela, li jkun ġara kien ġara da. Din ġurnata isma' bli ma nafx fejn għandu joħodha bi kbira daw it-tip ta' pajjiżi Palestina, Iraq, Iran, Indja, għadhom isiru sallhom il-irġiel kbar jiżżewġu ma' tfal ta' 10 snin u il-kalċer tagħhom. Il-kalċer tagħhom u l-użanza tagħhom hija hekk. Għadhom hekk sallhom għalax meta ġieri ġbuhom fuq Facebook jew hekk. X'ngħidu ngħidu jaħbu ċtaħan żieda qasistħi għandu 50 sena ma' tifla ta' 10 snin hekk ngħidu. Għalihom normalità. Għalihom normali fil-kalċer tagħhom hekk il-missier u l-missier jiftehmu jżewġuhom. Issa. Li jiġri imma, peress jom jaqbdu jagħmlu stess magħhom jkunu għadhom ma ġewhomx il-period. Sewwa, u jibqa' għaddej. Nitkellem il-lingwa straight forward biex jifhimni. X'jiġri meta tfajla jkollha l-ewwel ovulation, tiltaqa' mal-isperma mill-ewwel toħbol. Għadhom ma ġiex il-period imma ħoblot. Għax ġiet tajba tfal. Imma ma raqax ġie l-period għax sabet l-isperma u ngallat biex niftehmu. Allura kienu jweldu tfal verġni jgħidulhom għax kienu qatt ma ġihom il-period. Ma għalhekk kieku ma nsibux fej issiba. Jek ikun sibu nies oħrajn li ġarab l-istess episodju. Komuni di, dak iż-żminijiet kellna ħafna verġni. Mela kien hemm. Mela. Alla kif ippikjaw propju l din. Ngħidlek ħaġa, inti qatt saqsejt x'kien l-interess tal-Knisja li jkissru biblioteka tal-Alexandria sabiħ u jeqirdu 400,000 scroll. Għalfejn il-Knisja kull ktib li kienu ma kienx jaqbel ma kienu jgħidu l-eretiku jaħarqu kollox. Għala, biex ma jekxfulhomx dal-qoħob. Isma' inti forsi ma tantx inti intis fl-istorja. Minix dawla f'marthom fis-sens. U min qed jisma' mhux qatt ma semagħhom, imma jekk hemm ifittex naqa' toqgħodx fuqi, ħodni li qed nivvinta. Tajjeb, ħan iċċekkja ħirik għandek hux vera. Meta kissru l-biblioteka tal-Alexandria kienet fl-Eġittu, illi kienet il-meravilja tad-dinja di kellha issa immaġina jsejk l-aqwa università tad-dinja bħal kif ilhom hemm Harvard. Fl-Amerika, l-aqwa università tad-dinja dak iż-żmien kienet il-Biblioteka tal-Alexandria. Fija kien hemm 400,000 scroll. Dik faqathom kollha l-Knisja.
U dik knisja ġifieri li attakkat. Il-Knisja u l-Musulmani. Musulmani. Issa, l-ewwel tawa il-kolpo di grazzi għall-Musulmani, mbagħad faqqa tal-Knisja biex telimina kollox. Issa. Kien hemm biblioteka oħra ma tantx famuża man-nies, il-biblioteka ta' Baghdad li tinsab ġol Iraq. Min fejn oriġina kollox, il-kotba tal-Ġenesi u kollox. Dik faqgħuha wkoll. Qed tifhimx ngħidlek. Ġifieri dawn iridu kissru l-evidenza. Dawn l-aħħar 2000 sena, l-Knisja għamlet witch hunt sħiħa. Illi kull min ikollu informazzjoni li tmur lilin mill-Knisja kisser u aħraq. Kif ħassib l-informazzjoni jekk dik kull ħaġa tkissirha u tfarraka sabiħ? Allora, kif qed tgħid inti Knisja tara li nisbħalek li huma fis-sens qed ixekkluha. Le, il-Knisja ħanejdek ħaġa, Knisja billi qed jismani whoever li hu tal-Knisja xi purtaħ. Ma jagħmel xejn għalfejn għax ħafna nies ma jemnux bil-xismu b'moħħhom imma jemnu bħal pappagall xejdlhom ħadd ieħor. Tifhem? Issa li jiġri huwa da sfortunatament li n-nies min qed jisma' jgħidha xi ħmerijiet qed jgħid ironically li jien qed ngħidlhom affarijiet li jistgħu jiċċekkjahom u jivverifikhom. U mbagħad xejdlhom il-qassis jew xejdlhom il-Knisja jemnuh blind faith. Allora l-Knisja taf li għandha 90% tan-nies bla moħħ. Qed tifhem. U taf ukoll li ħadd ma jbqgħod jifittex. Bil-liriki jew qed jagħmel din l-intervista u jgħid dawn l-affarijiet. Jitaf li qed inħambaq fid-deżert jgħidula. Qed ngħid ma insomma jsegwuk in-nies ġifieri. Naħseb li qed tħambaq fid-deżert ngħidu hekk. Orajt qed isegwuk u naħseb ħafna nies qed jisimgħu dak li qed tgħid inti ġifieri issa jekk inti tdaħħal jiftaqbad tgħid id-dubju f'moħħ dak li jkun naħseb ikun ġab iżejjed le. Jiena mhux id-dubju interessani dak. Jew dak li jkun jiċċekkjaw whatever. Jiena nixtieq li n-nies bħal ma nfittex jiena jfittxu huma x'dara fit-tliet ngħid jiena forsi qalbhom jista' jidhru xokkanti jew ħmerijiet jew ereżijiet addirittura. Sewwa. Huma r-realtà fil-verità. Ġifieri tix temmen l-ħammut li tmut tispiċċa daqshekk mort minn fejn ġejt xiex. Le. L-għat jena minni xaħti, għax ħafna nis. Minti xaħti, ġifiri. Ovvjament. Għax titkellemek, għaxbuni xaħti, minni xaħti. Eżat, issa. Jena bnidem illi nemmen li jem xaħġa li xolqot kollox. Issa n-nis jisajħu l-alla. Jena ħalli ma nfixkilom, xħan jidu l-alla u koll. Mela jena x'nemmen jena nemmen illi jek tir-riversi għall-univers kollu l-ura, il-pjaneti kollha l-ura, eccetera, ħatasal fid-dlam ċappa qabel il-Big Bang. Ġifir qabel il-Big Bang. Kienaw spazju baħ. Kienaw spazju? Bil-forsi, fux infirex kieku. Lili, għamma l-spazju ġimaħlu ukoll. Inti għandek ekkara. Etraħ il-mobile tijaj, immaġina empty space. Biex jiena dis-serraħ fuqu, irritu kien hemm xi ħaġa. Alla din ma fejn ħasserraħ. Ma l-empty space minn fejn ġie? Issa, dik hija l-$1 million question ta' kull bniedem. Ta' kull bniedem. Għalhekk hija redikola reliġjon x'kien taqbad tqalleb naqgħa tibda tidħol f'domandi eżistenzjalisti. Bla dubju. Illi huma kbar. Issa. L-akka ħadd tasal x'imkien, ħadd tgħid isma' da din minn fejn ġie. Issa, mela, ejja ngħidu. Qabel l-univers tagħna xejn beda Big Bang tiegħu kien dlam ċappa, kien hemm baħ nothingness, zero. La enerġija, la gravità, xejn. Issa. At one point, sewwa, Alla xelli switch. Pum, il-Big Bang splodit. U bdiet tiġri radjazzjoni, bdiet tiġri l-enerġija, bdiet tiġri l-gravità, bdew jiġru l-atomi, u kollox temperaturi sħan ħafna, bdew jgħaddu il-miljuni ta' snin u jibda jikkulja kollox. Srattant imma kollox għadu qed jinfirex fuq dal-ispazju infinit. U hemmhekk bdew jinħolqu l-ewwel xmux. U bdew jinħolqu l-ewwel pjaneti u l-ewwel qmura, mbagħad daw jisplodu, jerġgħu jisajkil, meta kkulja iktar l-affarijiet bdew jinħolqu naqaħlejqiet fuq il-pjaneti sakemm wasalna aħna. So, jiena nemmen li somehow hemm consciousness, ħan sejħilha universal consciousness konoxxenza kosmika, illi somehow da hemm knowledge vastu kbir. Illi da kollu hemm wisdom fih qed jinħoloq. Issa, jiena kif nista' nsejjaħlu għal ta' reliġjoni, so hemm l ta' reliġjon x'inhu sem raġel xi bid-daqnem għandu l-banketta maġika u joqgħod joħloq. Dak ma nistax nemmen fih jiena, moħħi jara ħaredikola l-ħaġa. Però nemmen illi out of nothing ma jsir xejn. Out of nothing it creates nothingness imma x'ikun hemm enerġija għaddejja, jkun hemm konoxxenza għaddejja s'ista ma tidirx għax invisibbli. Imma hemm eżempju l-gravità. Ma jista' jmerija ħadd għax jekk titlaw taqbeż għal isfel ħad iġbdek l-isfel. Meċ tara,
Imma mbagħad ġie Isaac Newton u kejjilha u skoprejna li qiegħda kważi 10 meters per second. Issa, aħna għandna DNA, ġifieri li mnieħrek inti mhux tiegħek huwa tal-buż nanni tiegħek, il-ġenetika tiegħek, qed tara d-DNA x'imkien? Le, hemm l-informazzjoni imma. Issa, dil-consciousness, issa li bjem jisejjaħlu Alla jew whatever, x'imkien qiegħda. U qiegħda f'kull bniedem nemmen, f'kull kreatura, f'kull siġra, f'kull pjanta. Għax kollox ġet li fih il-ħajja, fih l-informazzjoni. Hemm il-wisdom fih, hemm ċertu konoxxenza, hemm ċertu tagħlim. Illi isek tirtu inti titwiled bih. Dak it-tagħlim qed jgħulek. Dil-universal consciousness. Il-problema li nsib jiena biex naċċetta l-għala ta' reliġjon li huwa kattiv, għax huwa selective. Inti l-oħrajn eqret, inti għandek tumur infeqek bil-miraklu, titlob il-Madonna li ieħor le, I mean, hija redikola. Għax hekk Alla jinsab f'kull ħaġa ħajja. Ara pjanti għalfejn ma m'għandhomx istess valur daqs bniedem. Xadina għalfejn għandhom istess valur daqs bniedem. Ħut għalfejn le, nemel għalfejn le, żunżana għalfejn le. Fimt, imma l-bniedem x'għamel, il-bniedem ħabba li ego tiegħu tella ilu nnifsu fuq pedestal. U jaħseb li kulħadd id-dinja kulħadd qiegħed hemmhekk biex jaqdih. U dik hemmhekk fottit kollox ir-reliġjon. Tifhem? Inti taħseb illi ngħidu hekk ir-reliġjon ġejja mill-bniedem. Ir-reliġjon il-bniedem ivvinta l-Alla tar-reliġjon. L-Alla tiegħu rispettivament kod minn fejn. Kif Alla qabel kellhom il-Zeus u kellhom il-Mitra u kellhom il-Mazda u kellhom l-Alla l-Anunnaki mhux Isma' Malta biss reliġjonijiet hawn fuq mijiet differenti ta'. So rigward is-Sumeri, l-Anunnaki. La dak kellhom eżempju set of gods tagħhom, il-pantheon tagħhom kien l-Anunnaki. Kellhom il-Marduk, imbagħad kellhom l-istejjer tagħhom tal-Enki, Enlil, eċetera, eċetera. Issa, imma dawk huma stejjer tagħhom kif aħna għandna tagħna ta' Jaħwe. Dawn stejjer ġifieri. Ġast Jalla tal-Bibja għalik vera jew istorja Jaħwe li x'kien ifettillu jaqsam l-art minn nofs. U x'kien ifettillu f'qajjem il-dak mill-mewt. Hija vera jew istorja għalik? Jiena nemmen li hemm xi ħaġa. Imma mhux temmen l-istorja tal-Bibja fejn hemm Alla. Qed jagħmel dawk it-tip ta' kastigi eżempju Dubjuża. Tifhimni xi ngħidlek. Issa jiena jien nista' wieġeb m'għandix problema jiena ma nemminhomx. It doesn't make sense l-affari. Ngħid li dubjuża, ma ngħidx li kollox huwa ħażin li hemm fija fis-sens li kollox inventawh ħanejdu hekk mix-xejn. Le. Jew kollox wara da kollox m'hemm xejn. Jew Ġesu Kristu ma ġiex jew ħanejdu hekk. Mhux inventawh mix-xejn, qed ngħidlek minn fejn ħolquh. Ikkupjaw huma. Illut ikkupjaw minn fuq is-sum. Ma mill-testament ġdid u qudiem. Għandna storja tal-2000 sena. Ġdid ukoll ma jkunx intiż. Ikkupjaw ħafna mill-letteratura Griega. U Rumana. Tinsiex li daw kienu taħt huma. Taħt il-ħakma Rumana. U le, sibu ħafna tibdiliet. Tifhimni? Ġifieri daw kienu jagħmlu prattikament copy and paste minn fuq reliġjonijiet oħra ta' dak kollox kienu jagħmlu. U jbidlu skont il-pajjiż li jkun, pereżempju l-ħadd is-sibt nagħmel il-ħadd. 25 Diċembru għamil l-ħadd ta' Kristu, u ta' ranġajna defisna. La pazza naqalaw, la pazza naqalem. U għaqdu reliġjoni, ġifieri jiena għalhekk insi kif ħaqbad ngħidlek. Isu inti qed tgħid qed taqbad il-leġenda ta' King Arthur. Temmen King Arthur. Mhux hekk. Issa qabdu leġenda u għamlu. Issa fuq King Arthur hemm miljun film. Kotba, stejjer, leġendi, hemm tours. Issa inti King Arthur hemm nafu l-ġurnata li m'hemm ebda prova tiegħu, ma jeżistix, it's purely emit. Qed tifhem. Issa da qed nitkellmu fis-6 seklu wara Ġesu. No joke, ġifieri milux 2000 sena, 14,000 sena ilu. U dik il-leġenda ra kemm kibret? Issa Ġesu, jien x'temmen fuq Ġesu. Ġesu nemmen li dak iż-żmien kien hemm ħafna nies isimhom Ġesu. Jaħuxuwa kien isem komuni. Bħalma kien Marija, bħalma kien Giuseppe, bħalma kien l-oħra wkoll. U nemmen ukoll li kien hemm bniedem Jaħuxuwa li kien mallem kbir, li kien filosfu kbir. U kien in-nies kienu. Temmen li kien hemm xi ħadd mhux inventa. Ħanejdlek ġari ma' opinjon. U li kien niskun jieħu pjaċir jisimgħu jgħallimhom bil-paraboli u b'mod sempliċi, eċetera, eċetera. U nemmen ukoll li kien terapista kbir, kien ifejjaq in-nies mill-mart, dak li ngħidulu terapista. Issa, però mbagħad ġara ħallew ħemut. U għalhekk bdew jinkitbu l-affarijiet wara Kristu. Ħalla ma jkun hemm ħadd jista' jmerja u evidenzi dormuji, intom x'qed intikbu mhux vera. U mbagħad bdew ilibsuh b'da xebatizzi li qedlek milux. Li mbagħad tagħmel dawk il-miraklu u mbagħad hekk u mbagħad kemm ġabuh li qamm il-mewt.
Issa, jekk bidem jkollu jsegwi it-trial ta' Ġesu, l-kas ta' Ġesu, hemm ħafna loopholes fija. Again, eżempju ħana jiddu wara 3 ijiem mhux vera, jekk mit il-ġimgħa fit-tlieta u għamel ħadd fil-ħodu kull ma ddew 36 hours. Lili għandek. Lili mhux hekk. M'għandekx 3 lili? Għandek 36 hours. Le, inti somna, inti 3 ijiem, 72 hours. Ma tinsix li qabel Passover. Iwa, minti il-Knisja tgħallmek li Ġesu mbagħad qam wara 3 ijiem. Sewwa, ma tgħidlekx 3 lili wara 3 ijiem nafwa. Issa, mela jekk miet il-ġimgħa fit-tlieta. U Marja Madalena hekk marru il-ħadd fil-ħodu fil-5 u ma sabuh xem. Qod tissijat kemm hemm 36 hours. Mill-ġimgħa 3 wara f'sinar. Sal-ħadd fil-ħodu fil-4 ta' fil-ħodu jew il-5 għax ġa ma sabuh xem ġa dak telaq. Hemm 36 hours, 36 hours il-ġurnata u nofs każomaj. Issa, l-lum senna nafu. Jekk naħdmu fuq il-ħin. Ma ħaġi taħdem il-ġurnata ħanibqgħu sejrin bl-istejjer. Ma għallekx wara 48 sija l-argument. Iwa ma issa inti taħdem. Nasib kienu jikkalkulaw il-mienu dak iż-żmien. Is-sens ġifieri ma nasib dik il-daqshekk ċwieċ. Le, huma kellhom il-ħin bħal kulħadd kellhom. Mhux hekk ma fis-sens jekk għallhom 3 ijiem. Fil-fatt inti taqra l-Vanġelu jgħidlek fit-tielet sija salbuh, fid-9 sija niżluh. Kellhom il-ħin, mi fejn ġibnija li m'għandhomx ħin issa. Ma fis-sens jivvintaw. Ma għax isma' bil-ħin, da fis-sens qal bil-jiem. Ma kienx jistgħu bil-ħin għax l-istorja mhijiex reali. Għala mhijiex reali. Għax kelma tista' tbiddillek sentenza. Ngħid ilu għat-tielet jum. Jien. Ngħid t-tielet jum mod. U jekk ngħid. Ma ħanejdlek, issa ħanġilek fuq ta' Ġesu, ħanispjegalek di. Inti għalek Ġuda l-Iskarjota kif miet. L-Iskarjota skont il-Bibja mitmallaq. Mallaq. Issa skont il-Bibja, skont il-Bibja mitmallaq, skont il-Bibja jien nisfida kun ngħidlek waqa' mal-art u ħarġulhom sarnejh barra. L-istorja ħatemmen. Qegħdin tnejn huma fil-Bibja daw. Skont u ma tiġibulek li tallaq waqa' mal-art. Le, ma tiġibuwix hekk, mhux hekk qiegħed ħanejlek kif jagħti jiena. Matthew Kap 27 minn vers 3 sa 10 qiegħda ċara. Id-dispjaċih maru tallaq u miet. Atti kapitlu 1 vers 18 qiegħda ċara. Xtara għalqa. Għataddem. Waqa u ħarġulhom sarnejh barra u miet. L-istorja m'għandax taqsam xejn mat-talliqa. Issa. U mbagħad hemm verżjoni oħra. Kien hemm dixxiplu ta' Ġwanni, da live, issa da raħħa live kitibha. Illi min irid ifittixa di, da kien jismu Papijas. Di tinsab min irid isibha. Exposition of the sayings of the Lord. Nerġa' ngħidha bil-mod, ħalli min irid ifittixa. Exposition of the sayings of the Lord. Ta' Papijas. Da Papijas min kien? Papijas kien dixxiplu dirett ta' San Ġwan. Ġifsa nitkellmu bniedem first hand. Da, taf xejn fuq Ġwan l-Iskarjota, mar jitgħallaq. Leħ u qabduh. Ma ċċawkjax ġifieri, ma laħqx miet. Però għajnejh u t-testikli se kienu ġaħarġu ħafna l-barra. Mbagħad tant intefaħ fil-ġranet ta' wara rasu saret lu astoqgħod fuq da, fuq karru. Beda jinfaqa. Dam ġranet biex miet. Issa, jill-inverżjoni ħanemmen ta' Mattew kapitlu 27 li tgħallaq, ta' Atti kapitlu 1 vers 18 illi xtara għal-qawwa u ħarġulhom sarnejh. Jew Papijas illi raħ bajnejh u tiddokumentaħ. Dawn huma 3 verżjoni da biex biem jifhem naqra. Jgħidu li hemm Vanġelu ta' Ġuda. Issa Vanġelu ta' Ġuda. Jarġa' tgħid iġifieri jista' jkollu baqa' Il-Vanġelu ta' Ġuda sa kan kellmek fuq. Imma ħalli issa nirritorna lek fuq il-mewt ta' Ġesu. Mela, da din hija dawn daffajt jista' bdejjem qed intikom il-kapitli u l-versi biex ma taħsbux għandi xi ħaġa kontra l-Bibja. Biex tmur tfittixhom u taqrom u tgħid vera li tgħidlek mhux qed jivvintom minn żniedu. Mela, fuq il-mewt ta' Ġuda wkoll ma naqblux. Hemm 3 stejjer differenti. Issa, fuq il-mewt ta' Ġesu hemm froġa sħiħa min jifhem. Għala. Mela l-ewwel ma jgħidlek f'San Mark jgħidlek u daħal Ġesu fil-pretorju. U Pilatu ħareġ mill-pretorju u qallhom jiena ma nsib ebda ħtija fih. Qalulu ħtija tkun fuqek reġa' daħal, reġa' ħareġ wara ftit ħin u qallhom jien rġajt eżaminajtu u ma nsib ebda ħtija fih. Dal-pretorju hawn xi ħadd saqsa x'inhu. Ħadd. Qisu l-ħassa le. Le, il-pretorju kien qorti. Issa fil-qorti hemmhekk kien ikollhom huma dritt kien ikollhom maġistrat u dritt tal-avukat. Issa. Mela, jekk Pilatu daħal, għaddew il-kastja qudiem il-maġistrat. U sabuh innoċenti daw ħareġ qallhom isbaħna ma sibna b'daħtija fih da. Appellawha kind of kif biex nifhem. Reġgħu daħlu da u sabuh reġgħu free. Alla jiena f'da ma nista' nsib ebda ħtija.
Mela jekk inti l-qorti jew l-gvernatur qed jgħidlek darbtejn fila, isma' tal-bniedem men, he is innocent, m'hemm xejn ċaw. Kif daqqa waħda dan battajlu marru fuq u salbuh? It doesn't make sense. Ġifieri għastem li salbuh da, ġifieri inti tgħid inti. Inti jekk timxi mar-rakkont, inti immaġina l-qorti, ma nafx jaħsbu. Ma jekk nies jibdew jaqbdu kull salbuh. Żomna, ġifieri inti qed tgħid, jekk ikun hemm kawża llum il-qorti. Sewwa, fuq bniedem illi skont il-medja fuq il-muk qed jaqlalu da. Tajjeb, il-qorti liberaħ. Tmur il-mob tissalbu ġifieri. Kontra, hekk fil-medja kun jaqlalu l-qorti was probabbli. Il-pressjoni li tagħmel fuq il-qorti il-medja hija kbira. Li qed ngħidlek huwa dajjin, hawn xi ħadd kelmu llum aħna ġifieri. Imma hawn xi ħadd timur sota u rispetta għax ikun irrabjat kontra dak il-bniedem li ħareġ liberat imur joqtlu. Fejn taqgħa barajtek. Morru għal sena lura, Marta, għanna kazijiet fil-estradewa minn nies, għax jidu jgħalaw ċertu l-għwixti. Mela ħankompli nfem. Tajjeb ġiviri. Ponzu Pilatu. Mux għeddik kellhom bil-fensa, għax mit-sanil. Mela, ħankompli nispjega l-ekna oħra. Ponzu Pilatu kien Spanjol. Issa. Ponzu Pilatu kien gvernatur masqa. Ta' faċi xwad bil-Ġudeja kien ċesri. Biex jgħalas minnu, probabli. Għax il-Ġudeja kien pajis lar li tista' tmur f'dak in-naħat. Kien posta l-ignoranti biex niftiemu. Issa, dak kien ilu jaqżaq. Għalfej, għalix Ponzu Pilatu kien antisemita, ma kienx jaħmel l-lut palestinjani, samaritani, eccetera, eccetera. Kien joqtol bla doċ, ġda bla profi joqtlok. Issa nispjegalek. Għalfej ngħidilek din. U kien affiġa mal-lut. Għalix fis-sena 36 wara Kristu rid jibni akwadott ma kellux flus u niesu marru serqu l-flus tal-lut mit-tempju tal-lut biex jibni l-akwadott bijhom. U hemmhekk Tiberu qallu ejja law inti. U qatlu il-Pontius Pilate, hemm 3 stejjer fuq Pontius Pilate. Waħda minnhom li batu għalih Ruma b'sentenza tal-mewt, jiġifieri da ġew jarrestawh biex tawħ il-pena kapitali f'Ruma. Oħra eżiljawh ġol Eġittu u hemm oħra illi da meta kien fiċ-ċella għamel suicide qata' rasu barra. Li ma storja hija vera, ħadd ma jaf. Dan eżista. Ponzu Pilatu. Xek? Hekk tiġi skont dawn it-tip ta' ġifieri r-rakkont ta' Ġesu Kristu ġej minn x'imkien. Issa, daw qed nitkellmu aħna fuq l-apokrafi. L-istess apokrafi biex niftiemu. Illi jgħidulek Ġesu meta kellu 5 snin qatel tifel għax xaqlaqlu l-ilma. Essek ħatemmen dik li sota Pontius Pilatu fl-apokrafi temmen naqata Ġesu wkoll. Ma żax tkun bajs temmen ta' Pilatu x'taqbillek. U ta' tifel għax iddur kontra li Ġesu kien kattiv tifel għadik issa warbuha. Għalhekk qed ngħidlek daw ħajġu trabok daw l-affarijiet. Le, jiġu trabok. U qed nibtħollok naqa' għax inti tibda taħseb li tgħid ħanaqbdu riki fuq siq. Le, mhux ħanibda nġiba redikola l-affarijiet, kemm tkom redikoli fuq dawn l-affarijiet issa. Mela ħarġew morru għall-każ ta' Ġesu. Mela. Meta jgħidlek niżluh minn fuq is-salib, kien hemm Ġuseppi ta' Armitea. Ekku. U Nikodemu. Issa. U daw ħadu 100 libra ta' sabbara u mir. Issa. L-ibnem ma jafx għadi. 100 libra ta' sabbara u mir. Taf kemm tiswa? Bejn 150,000 u $200,000 tal-lum. Ġbir kienu jisfjow dak. Issa. Taf għax kienet tintuża dik biex tfejjaq. Jibdaw dirkuh biex nifejquh. Issa. Meta kien imut l-użanza ġudajka kienet l-udejja, illi kien jieħdu 5 libri, mhux 100 libra. Issa inti għarfi għandek tieħu 100 libra l-bniedem illi da mit. Jekk mit. Ħatoħdhom lu ta' x'ħatoħod il-mediċina tiswa tant. Mhux hekk qed tieħu mediċina tiswa $150,000 u $200,000. U qed tieħu qasta qed tieħu 5 grams libri, qed tieħu 100 libra, għalfejn għax l-iskop kien għalhekk ma sabuħx fil-xismu, jekk nimxu mar-rakkont. Ma sabuħx. Għaliex kien għadu ħaj minn fuq is-salib, fejn nafu li forsi kien għadu ħaj. Għala. Għaliex hemm rakkont fejn jgħidlek u Ġesu Allom għandi laċċ. Abdu sponza, taw jixrob u miet. Issa llum sinna nafu illi kien hemm il-pjanta hemmhekk ta' jedula somma. Illi di twaddek f'koma state. Jista' jfittixha bniedem u di ħibru herb jgħidula, jista' jidħol jfittixhom. Issa,
Dawn l-affarijiet kienu jeżistu fi żmien Ġesu, ġimma vvintajnihom xaħn issa kienu jeżistu fi żmien Ġesu dawn l-affarijiet. Nafu bija. Fil-faddi kif nafu bija għaliex fil-istoriku Josephus Flavius li jħobbu jsemmu reliġjużi bħala prova li Ġesu vera eżista, isemmija dil-pjanta. Issa, Josephus Flavius jgħid ukoll li darba kien ħireġ mill-belt ta' Ġerusalemm u rat li jitam salbin. Għaddew xi 4 ijiem, reġġi lura u sabhom għadhom hemm. Ħajjin. Mar u għallu isma' għallu daħ bibti għallu ħan niżżilhom uħsibhom jiena. Niżżilhom wara ftit 2 minnhom mietu u wieħed baqa' ħaj għaddielu. Ġesu taf kemm dan fuq is-salib 3 sigħat. Ġifieri għaxan insibu li 3 sigħat mhijiex in-normali. Għandek id-daqqa tal-lanza. Issa ħa naslu għall-lanza wkoll, mela. Tant kemm ma kienx in-normali bniem wara 3 sigħat fuq is-salib imut, illi meta mar iċ-ċenturjun qallu miet fil-Bibja jgħidlek Mark kap 15 vers 44. Tidjomlok biex taqrom. Jgħidlek u Pilatu staġeb li Ġesu ġamit. U tant staġeb illi għalli ċ-ċentur għallu mur iċċekkja li vera mit. Issa ċ-ċenturjun kien follower ta' Ġesu. Fejn nafu da? Għaliex iċ-ċenturjun mar fuq Pilatu għallu da vera kien liben Alla. Issa. Mela la Pilatu kien daqshekk korrott. Mela fissa ħammuru fuq ħanaqdu l-puzzle. Mela Pilatu kien korrott ħafna. Sirna nafu tru daw il-law. Kien jinxtara. Għala kien jinxtara. X'jekk da sabu innoċenti darbtejn, u battajulhom biex joqtluh. Xi ħadd da warulu l-ħsieb, fimt? Tkun korrott biex tibni innoċenti darbtej, daħħaltu l-qorti li mħallef jaqtaħħa darbtej innoċentament u tijulhom xorta jisalbuh. Mela aktar xillut, ħalsuh għallu l-isbatijulna xorta. Għaneħdu l-ġustizja bija ħafna. Issa, li forsi nisbatan ċjafu li Giuseppe Tarmitea u Nikodemu kienu membri tas Sinedriju u kienu welti ħafna, kienu sinjuri kbar. Mela bħal ma nxtara man tillut, kien jiżi ħafna li Pawl su Pilatu, inxtara mbagħad man Giuseppe Tarmitea wkoll. U ġitu win-win situation il-Pilatu, għaliex ix-xaħħa minn il-lut, u x-xaħħa mant il-da. Għalfejn ngħidlek hekk, għax meta ċ-ċenturju mar jittċekkja, most probably Giuseppe Tarmitea għallu għedlu li mit baddaw u daħħalhom fil-but, ħanniżluh. Bekk ġustifika l-mit libra, għalfejn ħadawk il-mit libra, u dil-mit libra bnejn isiba fil-Bibja, ġibgħet xi fin taħħariki għax għandu kontra l-Bibja, dat nikwotalek kollox fil-Bibja fejn xemm miktub. Kol ma rridu ġibgħet tgħid il-kuħ Kol ma rridu nies jiftħu dik l-imbirka Bibja u jaqrawha. U jistudjaw ma tgħid. Jistudjaw dawn l-affarijiet xi fissru. Issa tant hemm loopholes, mela da Kristu dam 3 sigħat biss fuq is-salib. Meta nafu li crucifixion kienet iddum 3 ijiem, 4 ijiem, 5 ijiem. U għana mnizzel minn Josephus Flavius li kienu għadhom ħajjin. Ma kienux imutu daw. Issa jerġa' Ġesu ma kisrulux saqajhom. Dak kull ma dam 3 sigħat għax iċ-ċenturjun lil Pilatu qallu miet sieħbi ta'. U niżluh. Kienet id-daqqa tal-lanza li. Id-daqqa tal-lanza dik miżjuda by the way, mhix vera. Le, għalfej. Għaliex San Ġwan inkiteb l-aħħar Vanġelu biex tkun taf għalik. L-ewwel ma nkiteb kien San Mark. Aqra San Mark, aqra San Mattew, aqra San Luqa kien massiba tal-lanza. Mbagħad daħluha fl-aħħar ta' San Ġwan. Issa dik daret kontrihom ukoll għalfejn. Għaliex illum ix-xjenza torina illi jekk inti bnew iddaħħallu l-lanza u jispara d-demm il-barra fisra ħaj. Ma demmu l-ma niżella? Imma illum jgħidlek ix-xjentisti jgħidlek sewa illi dik ifisser għandek running għadu ħaj, running water, running blood. Ma insomma, li demmek iġi ilma. Jimmi dak xetiet, tinsiex xetiet San Ġwan, il-rakkont. Aħna għemmu fuq il-rakkont, u xek? Ettife issa, un-bat, sewa, temmina un-bat il-limba dak l-ilma li waqa minn fuq Ġesu, kienem dak la mis-soldatu ġijara. Le, dik ma temminix. Dik ma rajtix. Dik ħarġu un-bat stejjer. Anka tal-Maddalena li dik ukoll storja. Tal-Maddalena li għallom il-blaħti jgħaddab l-ewwel ġerbla dik insibuha Anġelu wieħed. U jaħsbu laqqas vera dik. Le, żomna, l-istorja tal-prostituta biex niftehmu. U mhux prostituturi. Sorry? Mhux l-istess Marja Maddalena. Le, l-prostituta m'għandax jaqsam xejn mal-Maddalena. Let ħażin min qed jaħseb hekk m'għandax jaqsam xejn. L-istorja tal-prostituta meta qallhom minn m'għandux dnub għaddab l-ewwel ġebla. Kif vera dik għax dik qasins. Le, dik min jaqra l-Vanġeli l-oriġinali bil-Koine Greek kienu l-oriġinali sewwa. U mbagħad dawrhom fit-tieni seklu nqalbu bil-Latin, u mbagħad fit-tielet bis-Sirjak, u mbagħad fir-raba' seklu ġew bil-Latin.
mbagħad bla Remanjan u bla bla bla. Taf meta dik daħlet dik l-istorja tal-mara prostituta fir-4 seklu, ġifieri l-insara. Fatti miktubu fuq ta' Sajdon. Jekk min jaqra Bibli Sajdon, dik miżjuda ftaħt li tiddarra kont jista' jkun li mhuwiex. B'xek, ġifieri di l-ewwel 400 sena min kien jaqra l-Bibja ma kienx isiba s-seta prostituta. Dik tifara daħluha għaliex kien hemm Korintu. Korintu. Issa dak Korintu kienu ossessjonati bis-sess, kien burdel sħiħ. Dak kien hemm burdelli ta' tfal, trabi, irġiel xjuħ, nisa, saħan sitran kamos, ġin tista' tħallas u tmur tbaqqa moża u titlaq. Issa, peress li daw bridu b'xi mod l-insara jappellaw il-reġjon tagħhom għal kulħadd. Daħlu l-istorja tal-prostituta biex il-ħqab ta' Korintu u n-nies li jgħixu ħajja laxka ta' sess, iħossuhom komdi li jidħlu fija dik ir-reliġjon. Ma jivventaw l-eksuole biex inti jamalgam. Issa, jekk inti għandek daw l-evidenzi kollha. Kif ħatibqa' temmel li l-Bibja hija vera spirata u kamon, tifhem? Inti tibda tinduna li hija naqa' politika sewwa għall-ostja tagħha l-affari. L-istorja tal-politika, ġifieri, però mhux qed neskludi li m'hemm xejn minnu li huwa veru. Dik li qed ngħid. Korintu. Meta dan bidlu llum minn sena naħseb wara ma' Pawlu meta kiteb fuq l-omosessualità. Żgur, fil-Korentinu xejn. Dik biex vera fuq mhux fuq l-omosessualità kiteb, dik hija mistranslation li ġiet ħafna wara. Jekk bniem ikollu jaqra il-Vanġeli l-oriġinali meta kiteb l-Apostlu Pawlu vera bil-Koin Greek isib il-kelma arsekonites. Qed ngħidilek bil-Koin Greek. Arsekonites taf xi tfisser burdelli ta' sess maskili tfal. Ġda kienet jikkundanna l-pedofilija. X'ġara. Sam qatt daħal jekk raġel għandu leta tiegħu uħob raġel ieħor jagħmel l-istess miegħu, tant ma kienx jindaħal fija li peress dak iż-żmien kienu huma taħt kultura għadhom Greko-Rumana. Fimt, il-Greki kien normali tagħmel l-istess bejn irġiel, ma kinux jarawh dnub, kienu jarawh sess għal baż biex niftehom, inti kunu huma kellhom ġex forum ta' sess għal reproduction. Ġifieri biex iġib baby forsi tkun ma' mara. Imma mbagħad huma kellhom kienu ġifieri ħadnuh bla trabil ta' xejn. Lek tmur tieħu nejka, irrelevanti x'mara jew raġel ma jidħolx fija dik. Fejn kien jikkundanna u arsekonites it-burdelli ta' tfal ta' sess maskili. Kien qed jikkundanna wkoll imma l-adulterju sess qabel iż-żwieġ, ġifieri sempa fl-istess vers le. Imma ġifieri ma semmix l-omosessualità. Le, ġifieri jekk inti ma tagħmel sess qabel iż-żwieġ argument huwa tiżżewweġ ma' raġel. Tifhem x'għadha qed tikkundanna. Kif? Jekk jgħidlek inti ma tistax tagħmel sess qabel iż-żwieġ, ma kien jgħid Pawlu f'dak il-vers. L-istess ħaġa tapplika kien tisbiex bejn mara u raġel. Mela allura anything il-barra minn dak huwa dnub. Rilevanti jekk qed jgħid. Issa tifhem ħaġa inti li Pawlu kien miżoġenu jgħidulu, ġifieri kien anti-nisa. Ma kienx jaħmelhom in-nisa. Kif nafu di? Għaliex f'Korintu wkoll kap 14 minn vers 34 sa 36 li l-mara ġaba zero żibel. Però kienet xorta kien minħabba qed tgħid li kien qallhom fil-Knisja tilbsu. Kien qallhom ċaroton. Ħallu xarhom itlu, imma qallhom ukoll. Le, l-nisa qallhom hija tal-mistħija aqraħa. Tal-mistħija li mara titkellem fil-Knisja. Żgur. Issa qallhom jekk mara trid. Laq xahar u xejn. Le, qal jekk mara tixtieq tkun taf xi ħaġa. X'kien tmur id-dar, issaqsi l-żewġa. Li huwa ras tal-familja xejn. U jekk irid jekk ikollha ptit żewġa qed jispjegala d-dar. Qal ras ir-raġel huwa Kristu, ras il-mara huwa r-raġel. Issa hekk qed jgħidlek hekk ġiħalla ta' qed jgħidlek ugwaljanza hemmhekk ammont ta' sekku da mhux maskiliżmu u mhuwiex alla miżoġenu xi tkun iktar. Fejn qed jgħidlek isma' hija tal-mistħija li mara titkellem ġol Knisja. Jista' jkollok qed joħloq kap tal-familja? Joħloq kap tal-familja kien miżoġenu. Kien miżoġenu ma. Ejda llum ħadha kif jaqbżu fuq hekk ejdilhom illum. Kien miżoġenist. Pawlu kien tal-qorti mill-ewwel. Jagħmlu sew. Għax jagħmel jumejn. Ħanejdek ħaġa oħra, il-lut kienu l-awtorità tal-ġens kienu miżoġeni oħrajn għalfejn. Mela Alla ħalaq kollox sew. Il-ladam qati pitru, nefaħlu. Il-mara, inti ħana għamilna recycling minnek. Kustilja minn adam. Tajb it-tielet prodott recycling, il-mara dejjem fil-Bibja u tor rispektu taraw għandu għal-affarijiet inkella ma tkunx fer id-dibattitu. Kristu biddila dik. X'inhu? Saċ Kristu biddila. Kristu fej biddila. L-ewwel li der il-mara. Der mara. Ħanajdulu der, għax mhux qed tgħid li der. Ma bidlet xejn inti hawn xi reliġjon Kristjana. Ma tinsix li anke Kristu sama minn Marija.
Le, zomna. Alla volja ma rridx, Zom, jagħmel il-maqaw ta' kana, ġifieri. zom, dak, Jidru l-ewwel miraklu. Ma tixtakana. Ma ħamx bol mal-istorja, kella nifhem x'għattejt. Issa, fej il-mara tawa xi ħaġa, x'irwol għandha fil-Knisja, għax kellha xirwol il-mara li f'soru. Still, aħna meta naraw, di fil-Knisja oraj. Imma Kristu ta' ħafna il-mara jew nkella. Immissa Kristu min jipritkaħ, jien u int mhux il-knejjes jipritkaw. X'tawna dritt il-mara. Ma tistax li qegħdin tajjeb? Imma issa qed nitkellmu fuq qed insegwu Fuq il-Knisja talim ta' Kristu. Suppost Suppost. ir-reliġjoni tisegwu talim ta' Kristu. Suppost. Skont inti. Sewa, kif qed isegwu hekk il-mara ma tawar wara imkien fl-aħħar il-fejs. Ma mhux isegwuh, għalhekk qed ngħidlek. Ħadd mela ma tisegwih il-Kristu? Żgur mhux isegwuh. Bla dubju. L-ebda reliġjon, l-ebda 16, fejn tmur is-setet li raġel jikmanda kollox u l-lider u l-pastor u l-qassis u s-saċerdot u l-monsinjur għatrajt xi papa mara. Allora ma jfissirx li Kristu kien kontra n-nisa, għalhekk qed ngħid jew nkella kien miżoġinu. Fuq Kristu ħasra. Jrid ngħidlek San Pawl li kien missier il-Knisja li ħoloq u id-diktak tal-Knisja. San Pawl l-raġel San Pawl qallhom kif għandha titmexxa l-Knisja ta' Kristu, mhux Kristu, mela l-Knisja Kattolika għażlet il-San Pawl flok il-Kristu. Tajjeb, issa, kull reliġjon li hawn li tipritka fuq Kristu. Itu għax id-dritt il-mara ġiħalla ta' x'fejn tara drittijiet inti. L-ebda naħseb reliġjon. Allura kif biex tifhimni? Almenu Kristjan, l-Islam u l-Gbar. Mhux ħadd itihom xi dritt in-nisa, xi reliġjoni ta' New Age illum il-ġurnata iħalluhom, imma n-nisa mkien ibbenjati minn kull imkien, taf xkun jituhom biss in-nisa. Jieħdu ħsieb it-tfal, sorijiet. Child Care Center biex niftehmu bil-pulit. Il-pjan nisa xi dritt ta' fl-aħħar 2000 sena. Inti tqaċċi darba mur ġo Knisja u Malta jew ġo xi setta u ssib xi mara tagħallem. Ma di parti mill-Knisja qed tgħid anke maħuda minn San Pawl forsi joġbithom. Minn San Pawl ovvja, għalfi joġbithom. Għax miżoġeni. Miżoġeni? Mela nawa minn ġol forsi tkun politically korrekta. Jekk huma miżoġeni dlhom miżoġeni l-affarijiet. Le 100% għandek element fil-Knisja miżoġenu żgur. Da xi diffieri papa rid ikun raġel. Alla għalfejn singular fil-maskil għala. Mhux mara wkoll. Mhux hekk. Ma naħseb li kell. Għala leva ħalaqa. Ossessi għalek u spiritu nibdew minha. Għala leva ħalaqa minn raġel ma għadx id-diżinjaħħa wkoll nefħilha. Il-għala Adam waħħal fil-mara. Inti reddajtu li għara bil-bleva li tajtni. Daw il-versi intom meċ tikkalkulaw kemm il-mara sawtuwa men bihom dal-versi. Biex hekk? Min kiteb il-ktib tal-Bibja kellu frasu li l-mara tkun biss. Sufan iż-żob jgħidulu. Ġifieri hawnhekk ħanamlu stess sabiħ. Tajjeb, hekk u rabbi tfal, dek biss kien fejn tidħol il-mara, x'tawa l-mara, xi l-ostret tgħidu men x'tawa l-mara. Le, ifhimnik, però Kristu kif qed ngħidu. L-istorja ta' Kristu il-mara tal-laħħa. Issa few Kristu, għandek evidenza ta' Kristu inti, għax ilek issemmi il-Kristu, jiena bħal evidenza li kol mem fuq din il-kitba li għandna l-Bibja, l-Bibja m'għandi l-ebda evidenza. X'evidenza li tkollu? Dak huwa ktieb li bħal għandek Partit Nazzjonalista, Partit Laburista, dak ismi ktib li ktieb sabiħ. U Commission Jakut. Evidenza ġifieri bħal ma tgħidu jiena bħal manna fuq bħal-Farawni li għandna sibna l-qabar tagħhom. Dawk għandna evidenza. Dak għandna evidenza. U ġesu kif m'għandniex evidenza ta' xejn? M'għandna l-ebda evidenza. U fil-kitba li għandna fuq u qaswa ma kitebda. U għedin niġġieldu fuq xi ħaġa fantasma li m'għandna xejn tagħha. B'xek. Ma mbagħad fimni, qegħdin niġġieldu fuq inna l-fejsa niġġieldu fuq. Appuntu. U fadlilna niġġieldu fuq. That is my point jiena kemm dija redikolaġni. Però kif qed tgħid aħna ma nimxux fuq il-fuq tal-im ta' Kristu, ma nafx ma se nifhem il-Knisja qed timxi fuq it-tent ta' Kristu, meta Kristu kien jippriedka l-faqar u jippriedka li nagħtu l-Ċeżari u ta' Ċeżari u l-Alla ta' Alla u dawn ma naħseb li qed jagħmlu hekk jien. Jiena personali. Il-kezzi li kollha li għandha l-Knisja ġifieri hemmhekk. Jien personali, dikka responsabilità tal-Knisja tgħallem li trid. Jiena ma nħallatx il-Knisja ma' Kristu. U dawn l-affarijiet. Jiena li interessani biss huwa illi nuri l-affarijiet kif qegħdin. Le mhux hekk. Imma ma kan nitkellmu fuq l-evidenza ta' Kristu u fejn u kannix evidenza ma naħsebx li ħanaslu, għax fis-sens ma nsibux evidenza. M'hemm xejn ta' Kristu evidenzi. Xejn. M'għandniex evidenza. Ħadd m'għandu evidenza. Ħlief naħseb jiena l-użar ta' Torin illi ma nafux jekk hux ta' Kristu jew le għalkemm dak jgħidu li. Xiex, le, l-użar ta' Torin xi prova l-ostja. Imma dall-aħħar. Forġa għal dak. Imma kemm tgħid inti forġa. Meta id-dejt jawk ġab il-karbon. Ma dak id-dejt jawk ħadhom it-tarf, dak hemm storja sħiħa kontrajta wkoll. Mhux ħajb. Hemm konfużjoni fuq. Issa tinsa li huwa vera nsija. Ma x'inraw għamluh negattiva da ħareġ.
Eħx ħareġ? Ħareġ li kien bniedem. Jekk tkun forġ biex taqbad bniedem. Ma kif da ħareġ, da il-mod li kebbiħu, il-mod li ħalla l-forma tiegħu, li tkun hemm xi tip ta' xi ħaġa, xi raġġi u xi ħaġa qed jgħidu. U x'temmen jaħasra dawn propaganda kemm temnu affarijiet. Issa l-lum ġodda qabdu hekk fuq l-aljeni, kulħadd jemmen il-ħmerijiet. Iva, ma anke teorija ta' aljeni li l-bniedem jista' jkun l-aljen biddillu d-DNA u kien hawn xi tip ta' xi prova għandek? Ma l-ebda prova. Mhux għalek. Le, ma l-ebda prova, jekk kan morru fuq il-prova. Taf x'inhi l-miskeneta tal-bniedem tal-lum? Illi affarijiet xjentifiċi li tista' tmur tirreferi fihom ħadd ma jinteressax alla jfittex u jiddiskutihom. U mbagħad l-użar ta' Torina alla tagħmlu show bih. Leġġenda tal-alien l-esta conspiracy theories jgħidulhom, dawk tifjuli hawn jista' jkun vera. Aqla straw ix-xjenza ta' quddiemek qed tgħidlek isma' skoprejnek, nafu hekk, dak xejn ħadd ma jsemmi xejn. Laqas evidenza m'għandna kif inbnew il-piramidi? Le għandna evidenza tagħhom. Ma kif tallaw daw il-ġebel jew ta' tal-Peru? Dak toqgħodx temmenek ħanejtek tara. Inti tifhem ħaġa illi l-interess tal-Eġizzjani jekk isibu l-pjanta taf x'inhu l-interess tiegħu li ħraqa. Għax di moment li ħajdlek kif jgħidlek isma' kif skoprejna ta' kif da, nisif l-interess. Ma dal-ġebel kbir, da kif ġebel. Ma kenniex. Iwa ħanamlu kbir. Taf kemm fiha l-ġebel kbir. Issa l-piramidi ma nsibu. 2 tunnellati u nofs. Il-ġebel bih, tifhem. Tarjola tellaħielek qalbi dik. Tarjola ġifieri ħabel, fimt. Ma dal-Obelix ma nafx kemm il-tunnellata, fimni kienu jkorru. U għara ġifieri qed toħda bi kbira, għandek il-manpower u għandek it-teknoloġija. Waħda biħbira ma m'għandniex l-evidenza kif saru, sallum għandhom jiskwexxinjaw daw kif saru fimnew. Fimni ġifieri mhix qed ngħid. Qed ngħid li ġi kien hawn l-alieni qabduhom u tallawhom da bħalma fil-qatt jieħdu. Għax ma xi spjegazzjoni ngħid mela kien hemm l-alieni, lanqas. Ara, ħanamlu hekk. Jew tibda t-teknoloġija ma nafux. Biex tibni l-piramida tal-Eġittu. Sewwa. Titlanza? Pindlu fin-nofs ċirku tal-tagħha, inti trid. Għandek kaxxaw. Għamela kaxxa ma dir-rectangle. Immaġinaħħa square. Square iħ. Mela sib li square tagħha, perfett. Aqta krossaw u krossaw. U tiġi piramida. Le, lajni jħoraw u lajni jħoraw. Fejġi l-focal point eżatti tal-lazzok. Sewwa. U nizzel l-ispak minn għalaw għal kull ponta. L-8-sided, mux 8-sided. Issa. Biex it-tella l-ġebel. Tarjola t-tellaw. Ġiħalla l-infissema, ġaġi tonnellati u nofset nejdu ta' miex xerta barra minna, ma t-tellaxix. Issa, plasa kett tinsew intom il-bejjem. Li jilagħbu rwol importanti ħafna l-bejjem. Li s-saxħa tagħhom mhix bħal ta' bniedem. Jien nemmen li ma nemmex li kienu l-aljeni tifhem mhix ħażin. Issa. Plasa inti titiżżomm ħaġa rasek li l-bini tal-piramida kien ilu ġej naqa eluf ta' snin. Il-pjanti tagħhom il-mathematics kif nafuh da. Mela l-ewwel ma bdew bit-totems waqfu it-totems ġebla. U mbagħad indunaw li jistgħu jagħmlu dolmen. Ġebla u jserħuha hekk. Mela hemmhekk mhix vera Pitagora skopri il-90% degrees, skoprewh il-90 degrees in-nies tal-preistorja li seħu tal-preistorja neolitiċi għalfejn għax daw indunaw li jekk tagħmel hekk u hekk u ġebla hekk jiġi 90 degrees. Dak hija huwa gideb tal-history. Issa. Mela, mbagħad ninżiduhom. Mbagħad wara li bdew it-tempji megalitiċi, bdejna nagħmlu l-ewwel zigurats templi jgħidulhom insibu fl-Iraq bħal Tawr. Daw x'kienu piramidi imma mtarġin. Fimt? Issa, wara t-tempji ta' zigurat ġie il-farawn Djoser. 5000 sena ilu. U dak kellu l-arkitett tiegħu kien bniedem brillanti Imhotep minn irtifiċċju. Imhotep kien arkitekt, kien all-rounder astronomer, tabib, kollox kien dal-bniedem. U da bnielu, beda jibnielu dik il-piramida 6 fuq 6 step piramidi jgħidula. Jgħidulhom mastaba, qabel kienu jibnu ma waħda hekk biss rectangle. Dik hija mastaba biex jifhmun in-nies. U mbagħad bdew jindunaw illi waħda oħra fuqha eżar, oħra fuqha eżar, ġiet is-6 step pyramid dik bnija il-farawn Djoser bl-arkitett tiegħu Imhotep. Mela l-piramida naqa bdiet tifforma ruħha mhux hekk awtofna tingu bnejnija. Issa, wara s-6 step pyramid inbnew balla piramidi oħra u mbagħad ġie Khufu. Khufu qed tgħid inti immaġina llum il-Prim Ministru ta' Malta inti. Jaqbad il-ħaddiema tal-gvern kollha, jgħidulhom isma' proġett nazzjonali għal dawn l-20 sena li ġejjin, ħadd tibnu li piramida, x'ma tibnix?
X'ma power. Issa, mela daw kellhom ġal pjanti eżistenti tal-piramidi ta' qabilhom. Il-matematika, kif bnewhom ta' qabilhom kellhom jafu kif in-knowledge. U kellhom ħaġa oħra favurhom. Kellhom l-Eġittu għaddej mill-żmien tajjeb ta' flus. Kellhom l-ekonomija tagħhom tajba. Daw in-nies ma jafux tal-jasar u mux jasar, bis babla għakket eżisti din, għas kienu fil-jasar. Mux kienu fil-jasar, daw kienu nis trattati sew ħafna, kif trattati sew ħafna. Għalix ma d-dawra tal-piramidi sibna fil-laġġi sħax l il-ġurnata, fejn daw kienu jisquhom il-birra, l-imbidi, daw ma kienu xejn jasrin. Kienu ħaddima tal-farawn, kif il-gvern għandu l-ħaddima tijaw. Inti tara ħaddima tal-gvern jasrin. Għaxin xalata narom ħafna minnom, mux jaħdem, issa daw tittifem, daw kellhom il-piramida tal-Eġittu. Mhijiex hekk kif jaħsbu għan-nies li xa hija steppjata. Taraċ mibnija, bat kienu ksewa, le, u ma kienu bnewa bħazzigura biex niftehmu. U bat kienu ksewa bil-lajm. Fim ġifieri il-piramida tal-Eġittu mhijiex li kif jaħsbu n-nies, hija ġebla fuq ġebla, x'ma tibnix. Dimmex għaxan għanna ħafna teoriji, dimnewhom l-aljeni. Imma t-teoriji ġibu l-flus qalbi dawru l-ekonomija. Għalhekk l-Eġizzjani mhux fil-interess tagħhom illi jgħidu lek kif inbnew, ħalli t-turisti bqa' jmur hemm. U joħorġu l-films, u National Geographic, u Discovery, u Dimami, ara kemm joħorġu films u ekonomija, ara kemm imorru nies iżuru il-mużewijiet ta' Kajru hekk, u turisti. U mhux għalhekk, immaġina Malta. Jekk naħħilna t-tempju megalitiċi, ħafna turisti qasjer isqolaw. Dawk qed tmur ġis passi l-isfel, issib il-barriera hemmhekk qiegħda. U mhux għalhekk tara toqgħod żarek b'sabab kienu dawn l-linjam. U bl-linjam inti ġabli ta' darbora, ejt il-gvern. Jikkommixxinjani u nibnielu l-piramida u Malta jien. Nibnielu. Żgur nibnija, setta periti miegħi, u inġiniera u nibnija. Issa, insomma, din l-argument għajjem naqra diskussjoni, ma insomma jena naqbel minnak perfettament hawnhekk. Mela, ma' xej fid-dinja li sar. Illi ma jistax jirriplekaħ il-bniedem. Teknoloġija, forsi nkun inti l-feċċa ta' teknoloġija li ma nafux bija. Forsi kien jaqtaw il-ġebel b'xi mod. Is-siment. Għanajdu għek. Is-siment, in-nies, ħafna minna għasbu li l-vinta dal-axħar 150 sena. Ilu ħafna iktar. Imma is-siment bil-riċetta tal-lum. Tal-lum marrej. Jeżisti dal-axħar 100 sena, imma s-siment ilu jeżisti 1000 ta' snin. Issa, bitoris ta' jgħidu kif tella u x-sużaw krejnijiet, biex kollom il-krejnijiet tagħhom bil-injam li kunu jaħdmu bil-mekkanika tagħhom. Issa, meta kien għaw Arkimede biex nsemmu jumejn ilu ta' Arkimede għallu tuni dirajt li fattajba u li kan s-sossalek id-dinja. Eġi daw l-affetti għazza kienu jafuhom. Imma il-knisja fottit kollox da t-tip ta' tarif ukoll. Għax daw it-tip ta' pjanti, daw it-tip ta' inġinerija u teknoloġija, daw kienu kollha ikkustoditi fil-librerija tal-Alexandria. Metlek xħarqu 400,000 scroll. Hemmhekk kien hemm kollox miktub. Għalek dak il-vacuum li aħna ma nistawx naqbdu kaptu dijaw, għax ma kienu jeżistu l-pjanti, għax kissru farku kollu. Ġew distrutti u misruqa? Xinu? Ġew distrutti u misruqa? Distrutti faqaw, mħar u kissru kollu, xu? Ġivi ma taħsebx li ġew misruqa? Għu ġew misruqa u salfati xekredin. Għalek etnejdlek, forsi għaw xaħat għandu l-informazzjoni. Jtijelek. U ma jtijelek, ovvjament, ma ġammalih, għax jikun għandek pjanti taqsek, fim, b'saħkitom naħseb jikun mux naħraqom jien. Anyway, fuq il-mirakli x'taħseb int? Ħamur fuq il-mirakli dawn li ħafna nies nitkellmu dwarhom. Suppost minnu Kristjan ma jemminx fihom, għaliex Ġesu għamilha ċara li l-mirakli jifhmu mal-apostli. Ġifieri ma nistax nifhem kif fil-Bibja da miktuba ċara di. Tħallu l-ħadd jiġi warajkom jqarraq bikom fisbi bla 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 għaliex intajt is-seta biss l-apostli tiegħi. Mela suppost minn vera tgħid li jemmen ma jemminhomx il-mirakli. Issa, jiena ma interessanix bil-Bibja u xqalu x'kitbu jiena tanti naqra u nistudja illi ma nemmen xej fil-Bibja. Ma tistudja donna. U għax tantem ħaxi fihom u gideb. U tibda tindu dik l-istorja kkupjawha minn hemm u l-oħra ġabuha minn hawn illi tgħid isma' men lalla xbal kull Mhux I give up. L-aħħar? Naf il-ħaxilem. Fimt. Issa, il-biċċedek il-mirakli ħafna minnhom biex ikunu mirakli, għal dik il-persuna tifhimniex ħażin tkun vera ġenwina miskina tħossu miraklu, imma aħna l-bnedmin għadna work in progress jgħidula. Ġifieri, jekk bnedem 100 sena ilu, kellu depression għall-ostja tiegħu, jew kellu ansjetà kbira, jew ADHD, ma konniex nafu dawn l-affarijiet aħna. Ġib bniedem sewwa u bda jgħalmek u fejqek.
Inti ħadejta fejjaqni da b'miraklu, illum nafu li hemm psychotherapist, illum nafu li hemm it-tai chi, illum nafu l-placebo effect. Ġifieri x'inhu l-placebo effect? Jiena nemmen li inti vera men Ġesu Kristu miexi fl-art. U ngħid ora Madonna Marju, tgħid immisslu l-flok forsi infiq, tgħid immisslu l-flok u niġi nilqot miegħek hekk ta' parsi biżball, ngħidlek il-storja Mario, u ngħid x'enerġija ħarġet minnu. Fat il-placebo x'inhu l-placebo pills? Il-placebo pills huma pirmli ma jkunux vera pirmli, jkunu zokkor ġeneralment jewek biex inti l-pazjent jaħseb li jibla jtieħu xi ħaġa biex jgħaddilu fil-verità ma qed jieħu xejn. Imma l-moħħ jgħaddilu vera xu jaħseb li jgħaddilu. Issa, jiena nixtieq inkun naf. Tuni miraklu wieħed qed nitolbok ta' mhux ħanina 20. Wieħed li seħħtu l dawn l-2000 sena. Li ma nistax nispjegawh, tuni wieħed ejja. Milux li kont naqra ta' Patri Piju. Dik ħarġet hoax tal-istigmati. Le. Kien hemm mara din talbitu mhux talbitu qas ma talbitux di. Kellha xi erba' din maret insomma rikbet fuq tal-linja u zelqet b'profett tal-laxat u zelqet ma nafx ġara insomma u ġibdilha n-nerfijiet u qataħħomla. Tajjeb, maret ovvjament għadu l-isptar u għalula m'intix ħatimxi iktar. Insomma maret id-dar kien hemm omma u għaltela ħu l-istampa ta' Patri Piju, għaltela sa u itlob bħal speċi. U di għaltela xħallini għaltela minn nemmem dafxuġati. Din back in the 60s, kelmu 60s, 70. U din insomma bil-lejl xammet riħa ta' mandolle, ġviri riħa ta' staxi fjuri. U għamet għaltela xriħa ta' fjuri għaw. L-lama għaltela ma' u lebda fjuri għaw. Għaltela u di għabada toilet għamet u ma' tamel toilet. Għaltela ma' l-għandu għamt, għaltela kif jista' jkun għamt. Għaltela ma' t-lekx ma' kelli xejn, par speċi biex billi bdajt. It-tobba u xnafin, għaltela l-X-rays juru li kellek t-tendis maqtuħin. Speċi kif jista' jkun. U di marret għand tabib Alla inspiegabli di. Inspiegabli Alla ħaniktiba, li ġdara ma ġarax, u għatlu l-istorja, ma baqt ma temmex. U ma ma marret fejn kien Petranċina, fejn kien Patri Piju din, u ħasset, insomma, għal-kem ma kienx temmen. Għat li titlob ħasset nar fuqa, ċaħat xibta sħana. Għalet għamilt, mux ma l-ewwel darba, għasemnet ma l-ewwel darba, ma t-tini darba, għalet għamil xie 3 sijat nikbi. U minn dak nar jisem emnet. Ġiviri din, maċ kieqet temmen. Ġiviri ma kienx hemm placebo effect fuq dil-mara. Sawa. Ġiviri, da waħda mill-istajjer li sbaq li, spiegabli. Għala spiegabli. Għalija spiegabli. Le, miex spiegabli. Ġiviri, ma demet l-miex inventata u tabib inventaħa u għal. Le, l-għunet ħanaj dak ħagġa smani. L-għunet titkellem fis-60s. 60s, beginning of 70s. Issa, jien dal-kas ma smajtux. Issa, qed titkellem ġol Italja, ġifieri, da biex kun taf għalik, aw Malta. Titsinu kien hawn każ ta' bniedem li kienet tkellmu l-Madonna. U kien hemm suppost nis professjonali qed jattendu l dal-bniedem, da bniedem professjonali ma' l-ebda bniedem suppost. Naħseb jiena li jkun xjentifiku li jgħidlek isma' vera ta' qed tkellmek il-Madonna. Issa, mbagħad kien ħareġ mill-Knisja meta ħareġ il-verdett tagħha illi kien hemm skopijiet għal flus behind id-dil-ħaġa. U meta ċekkjaw dal-bikil tal-Madonna u sabu li kien żejt tal-ikel u dem tal-annimali. Issa, da min jisimgħu jitkellem, jgħid għal dak il-bniedem għandu dottorat. Tarki kif vera dottorat. Dak ħalli ma nispeċifikax eżatti. Ma naħseb nismux boloħ jafu x'qed ngħid. Anka dak qed jgħidlek Riki u xjenzata, hemm xjenzati fid-dinja sabiħ u hemm xjenzati. Issa, apparti minn hekk jiena ma nistax immur nivverifika 70 sena ilu da x'ġara l-każ ta' Padre Pio. Qed tifhem. Besides, naf kemm hawn minn daw it-tip ta' makkjavellati għax ikun hemm fondi monetarji behind them għalfejn għaliex imbagħad jekk inti seħħ miraklu, in-nies ħajġibuk miljonarju qalbi. Issa, daw it-tip ta' stejjer jiena ma jikkonvinċunix saħta. Ma qas neslu lek dubju. Ma jaslu liċ ħanejdlek għalfejn, għaliex il-bniedem jista' jfjaq lilu nnifsu bit-tai chi. Tai chi jgħidu fil-filosofija tal-Orjent fejjaq lilek innifsek. Ġifieri inti tikku tagħmel meditazzjoni. Tikkonċentra ħafna jekk aħna l-ġisem tagħna aħna kollu informazzjoni u anke l-atomi tagħna. Issa, dik hemm dixxiplina forma ta' meditazzjoni tagħmilha inti tant tinżel fil-profond tiegħek. Illi you rewire again yourself, letteralment.
tkun mallem sew fija, ta' ġifieri meċ ngħid minnu marit imur jagħmel it-tajċi ġi ħallax, m'intomx ħajr nexxielkom, tajjeb tkun vera master fija dak biex tal tagħmilha. Issa, però hawn min illi tant ħibilivi il-ħaġa, vera ħibili, da jkun kas 1 in a million, ġifieri tippruvawhomx 1 in a million, imma tant da jemmina illi jirnexxilu jwarer jaħ il-ġismu. Fimt? Jagħmel jisu self-hypnosi. Għalfejn ngħidlek hekk għaliex inti il-ġisem tagħna kollu patterns ta' information. Jirnexxielu jibdilielu. Literalment jibdilielu. Issa, so meta jkun hemm dat tip ta' mirakli li jkun qed jiġri jkun da. Il-problema tkun li l-bnedem ikun ignorant mhux biex ngħajru, ignorant ma jafx kif jaħdem il-ġisem. Ħantik eżempju, inti jekk innaqta' idea u biżball saħdek naqata żgħira. Nibqgħu għaddejjin bil-podata. Għaliex ngħid inti se nimsaħħa naqa' għada jitrabbi l-bżieq 10 u sa' ġim oħra qatt ma kienet xejn. Imma għalkemm naf il-ġisem ħajfejjaq lilu nnifsu x'għandu informazzjoni ta' healing, ma nafx iż-żikket jiġri ġismi. Tkun taf x'inhu jiġri ma tafx. It-tobba jafu aħna li għax ma nafx tobba. Jekk imma naqta' l-polz, iwaqfu malajr niġu ċempel abbonat u naħarbu l-isptar għalfejn ma nafu l-isma dak il-ġisem m'għandux powers biżżejjed biex iwaqqaf dik l-emorraġija mbagħad qawwija hekk. So, issa meta jiġi dat-tip ta' fejqan ikunu 1 in a million ġifieri daw. Ta' li kun qed jirnexxi dat tip ta' bla ma jaf bniedem ta' tajċi healing. Kwed ifejjaq lilu nnifsu. Qed tifhem? Ma fimni, kif qed tgħid inti għax jista' jkun kollox. Għax jista' tkun moħħok tagħmel affarijiet li aħna qatt ma konna nafu bihom dawn u speċi issa saru. Ħantik eżempju, inti meta jagħmlu l-magics fuq it-television. Mhux hekk tarhom magics. Il-magics li jagħmlu llum mhux ta' 60 sen ilu, tagħllhom il-bell hook man. Imma it's a magic somehow done him science behind it u illusion u tricks. They know how to do it u aħna ma nafux kif. Għalak jagħmlu d-demonju, għax qabel kienu jgħidu l-magician għandu l-power tad-demonju ġo fih. No, he is brave in what he do. B'xek l-illużjoni. L-illużjonista issa. Illum nafu aħna meta bnedem jagħmel ħipnożi regressiva. Illum sirna nafu li bniedem meta jkun fi stat ta' ħipnożi regressiva jibda jitkellem b'lingwi differenti li qatt ma kien studja f'ħajtu. Jiftakar affarijiet li f'dil ħajja m'għandhomx jaqsmu xejn. Għadak x-xitan, le, il-moħħ ta' tantu powerful. Aħna mill-moħħ ta' f'kemm skoprejna aħna għadna bej 7 u 10%. Ġifri hemm 90% għadu unknown għalina stess. Inti qed tgħidha pożituti mexxija tgħid bil-lingwi differenti. Għax kif qed tgħid inti. Le. Isma'. Da żmien irid jieqaf minn. Taxxjaten, titkellem bil-Latin. It's rubbish. Hogwash. Inti l-ġisem, il-bniedem. Inti il-bnidem kemm jaf li nnifsu, inti taf moħħok kif jaħdem, kemm għamilu tistudja moħħu? Xej. No, naħseb fil-verità għalek innifsek issa, illum il-ġurnata fid-dinja tal-quantum mechanics u quantum physics, skoprejna il-neuroloġija, jgħidu l-neuroplastisin u daw l-affarijiet. Issa, illum sirna nafu aħna, illi mill-moħħ tagħna aħna, mill-moħħ, kull ma nħadmu n-nies bej 7 u 10 l-iktar %. Ġifieri aħna aljeni oblivion, unknown, għal 90% għana nfusna stess. Issa jekk bniedem bizbal jew by accident iħaddem 1% iktar, dak ħajkun ġenju viża fil-massa. Tifhem? Issa jekk bniedem tant kemm jikkonċentra jkun jixtieq fi iħaddem parti minn moħħu li sissalik huwa li hija aljena. Fimt? Dak ħajrnexxielu. Dik li bniem ma jistax jifhem, aħna work in progress, we are still discovering ourselves. Issa l-problema tagħna hija di. Illi meta aħna jiġrina xi ħaġa kif waqqgħu mill-ewwel ossja taħt alla miraklu. Ma jgħidx isma' waqqafna jiena naf 7% minn moħħi jew 10. Jista' jkun li ġara dal-fenomenu li ġara huwa parti minn moħħi li għadna ma skoprejniex. Jiġifieri inti qed ngħidu bniedem li jaf jaqra ngħidu ix-xorti. Jew bniedem li jgħidlek isminti 10 snin 5 snin oħra jiġri hekk jew hekk, imma għax għandu moħħu dan żviluppat da f'dik is-section. Illi kapaċi, ġifiri, di kapaċi ikun jaf. Talent, ikollu talent bniedem. Ikollu talent. U għabli anka jara l-passat tijak tru daw il-talent li kellu. Talent, bniedem jitwilet talent, għalfej t-tifel jitwilet ta' 4 snin jkun jaf ipittirlek ġal Mona Lisa. Jina sma jistajra unek li n-nies li jgħidulek jina kont nara il-mejtin. Għandin nitħak bijom jax ma nraħħom xew nitħak bih. Jew noddom miġifim xi ngħidlek, il-bniem għandu dil-problema għaxu m'għandux dawk il-powers, dawk il-capabilities. Mela da xi ħmerijiet qed jgħid. Imma iż-żikk, jien għandi capabilities li ħafna nies m'għandhomx, żgur, għandi photographic memory li nies m'għandhomx.
ħafna min-nies. Eżempju niftakar li nifsi ta' 6 weeks, minn 6 weeks il fuq jien niftakar. Niftakar it-sijiet, niftakar n-nies li daħlu ġo xalla u kollox. Dan ħafna nies jgħidu li tgħix ħmerijiet trik. Moħħi jiena twilit photographic memory. Tfibli nara xi ħaġa ħanibqa' niftakarha. Forsi ħafna knowledge għandi tarawni għandi ħafna knowledge, mhux għax encyclopedia miexja, għax jiftakar moħħi. Tifhem ħafna nies tafqraw iktar minni fil-verità msieken. Huma ironically huma knowledgeable iktar minni. Imma jinsewx jiġu biex jitkellmu hekk. Qed tifhimni jiena għandi l-fakultà li jitla kollox daqqa d-dejta. Issa. Tajba, photographic memory tgħinek immensu. Tajjeb għal l-affarijiet iżbieħ. Għal-koroħ, jibqgħu photographic memory wkoll, ta' ġifieri ma taħsibx li għandek is-sabiħ biss tagħha l-ħaġa. Mhux kollox hekk. Tifhem, ġifieri kollox jinjenk fid-dinja. Però fejn jidħlu dawn l-affarijiet ta' spiritwalità ta' Alla u hekk. Jiena kif qedlek fil-bidu minni xagħti u nemmel hemm xi ħaġa, imma ma nistax għax xi ħaġa m'għandix ansera li jagħmel waddaba fuq miraklu. Infatti, aħna ovvjament jiena mhux qed ngħid. Għax kellha mhijiex fair, mela kulħadd tibati. Imbagħad taqbadlek tifel wieħed il-Madonna u tagħmel miraklu miegħu. Hija spjegabbli fiha minn sa kif qed tgħid inti jista' jkun il-bniedem ma jafx moħħu biżżejjed u qed tiġi di b'mod naturali. Kull ma tiġi huwa b'mod naturali huwa fenomenu fil-bniedem. Għad nirdu niskopru ħwar still discovering ourselves. Tinsix 90%, no joke 90%, da mhux fadal tiskopri 5% ta' mimnek innifsek, da fadlinna 90% x'niskopru aħna minna nfusna. Da ħa ngħidlek ħaġa l-bniedem sa mit-senilu. Sewwa, da kien jaħseb illi l-univers huwa is-sema li jara l-fuq. Kien iħares hekk il-fuq u dak li jara li huwa l-assolut. Sakemm ġie Edward Hubble fil-1925 bena teleskop, beda jara u għalara għal l-istira din jitbedu ma' xuxin, mela jespandi l-univers. Da feta skoprejna aħna li jedin neġu ġo univers. 9 sena ilu ta' Anzi għalek għaw min jemmel id-dinni ċatta. Issa u l-flat earthers jerġa. U għed jizdidu. Jien dik din id-bella li flok naqsu jizdidu. Ġifiri li rridnejt l-ku għadajn, il-bnidem għadu kif ħafna nies li jagħmlu bil-flat earth. Iwi, għax l-injorant. L-qamar plasma. Iwi, ma l-ismani, inti l-injorant. U x-xiex bid-dinja. L-injorant mux btajret nejda, l-injorant. Jaqbillu ma jfittix, imma jisma mill-ewel dak li jifemu. Ekku, ma jina nebba sadefat. Kif għad femu li għandek video għaddej live ħin kollu mill-International Space Station, tista tidħol tara u tara d-dinja ball. Gidba jidulek? Fotomontaċ. Jew, fotto biex nifjem. Fotto, Tifimni xinnejla, jek inti, insa d-dinja, ħares il-fuq. Il-qamar għala tont. Xemx għala tont, dal-pjaneti għala kolla tont, da taħna għad konċatta. Dolok ma tistax toħraġ minn ġad d-dinja u xie tip ta' doma u ġifiri, jena meta nġi nispiega daw l-affarijiet, jien naf in-nies kif jarawni, fejtħlu ġesu, fejtħlu reliġjon, fejtħlu l-mirakli, imma ma jfissirx għaxet nider jiena li jom miġnu li fisser li jiena għetel fil-ħazin. Mindix għax miġnun. Jew għetel il-ħmerijiet. Għettifem, id-differenzi li jiena b'niedem. Xorta għandek tu-għemmin u minnu nifsu. Għaxet xorta temmen li jem xaħġu ħala. Ħalqet id-dinja. L-ignoranza nabolija. Essaċ, il-bibja l-indi għettabolija, imma xorta għettejt li jem xaħġa li ħalqet li għanna. Imma l-mġġenna skoprejt. Skoprejt li l-affarijiet li hemm fil-Bibja, l-affarijiet li għalmu reliġjon. U sfortunatament 90% tal-massa kif tirraġuna, I don't care anymore. Għax too much imbeċilli l-ħaġa, too much childish, too much bambinata. Kif nista' nibqa' nemmen dal-ħmerijiet meta jien llum hemm ix-xjenza, meta llum hemm il-psikoloġija, meta llum hemm il-bioloġija, meta llum hemm il-matematika, meta hemm l-inġinerija, meta hemm l-arkitettura, meta hemm il-history of civilizations, meta għandek il-quantum mechanics, il-quantum physics, meta għandek il-neuroloġija, għandek il-psikiatrija. Illum f'dan l-aħħar mit-sena d-dinja splodit bl-informazzjoni, għandek l-internet, we can connect, tista' tidħol fittex, tista' tara xi tiġri naħa l-oħra tad-dinja. Il-ħanina, men, kif tista' tibqa' ignorant, men, kif? Illum li tkun bal tiegħek innifsek. Għandek ħafna informazzjoni, illum li tkun bal. Dispożizzjoni fuq biċċa computer. Trid tkun bal tiegħek innifsek li jiġi bniedem. Jgħidlek isma' ta' Ġuda eżempju, daw it-tliet stejjer ta' Ġuda li semmejt, u ma tmurx tiċċekkjhom, men, fil-Bibja tiegħek. Tkun kelb tiegħek innifsek, u li tkun kelb iktar, li tinxeħed tajar, nisaħħet nipprova niftaħlek moħħok. U ngħidlek isma' ġast mur fittex sieħbi ma qed tajarni. L-ewwel nett wieħed jista' jitpaqma t-raġuna inti l-puntu di vista tiegħek u jaqbel ma jaqbelx miegħek għalmenu li tirrispetta l-opinjoni tiegħek. Jien irrispettahom, ma mur imkien qod intellifhom. Ġifieri dika naħseb jiena naħseb il-bniedem għandu dritt għal
għall-libertà tal-kelma tiegħu u għall-libertà taħsib tiegħu. Mhux hekk. Tajjeb imbagħad m'għandix għalfejn noqogħdu ngħidu dak kulli ħodda miġnun dan hekk. Isimgħu taqbex miegħu għamel tfittxijiet tiegħek bħalma qed tgħid inti mbagħad fl-aħħar mill-aħħar. Wieħed jagħmel li jiena ħanibqa' sakemm immut nibqa' nfittex u dak li niskopri nixxerjaħ. Mhux hekk. Għax dak huwa jekk suppost tħobb il-bidem hekk. Li mhux qed naqbel miegħek essaġġ illi għandna nneħħu ir-reliġjon mit-toroq jew whatever għax dak bħalma inti qed tispjega il-punt di vista tiegħek huma qed jispjegaw il-punt di vista tagħhom. Hija fid-dar tiegħek tista' tagħmel li trid inti. Ma fis-sens inti tista' toħroġ barra u tgħid l-istejjer li qed tgħid inti. Le ma nagħmelix jien. Ma x'għandi wafqek jien. Le jiena nagħmilha biss meta nkun missieden podcast ħadd ma nħabbat il-bibien. Ma għax bida ma wafqek. Le mhix fer, xi tifhim jiena niġi nħabbat lek il-bib. Jew niġi noħroġ bir-redja u l-bib il-belt u noqgħod le ma tarax nagħmel dak il-pastazati. Jiena rak kana stramba. No, jiena jekk inti jew int tistieden satanist floki. Għandek kull dritt il-podata tiegħek u ġi esprimi ruħu u jgħid jgħidek fuq l-okkult u fuq il-maġija. Issa, dak min irid jinteressa ruħu irid jagħmel lu għandu jisimgħu dik affarijiet. Imma immaġina jiġi satanist imur bib il-belt. U jgħod jgħidulhom isma' ħan itolbu flimkien il-sat nax-xita. Hija sew l-affari. Żomm, hija sew l-affari le. Għax satna. Bliema mod jiġi bniedem għax jemmen f'Ġesu li twiled ġo fih u jibda jrid jgħalmek. U li jħorax il-Madonna deritlu, u li jħorax San Mikil derlu, u li jħorax San l-Ladarlu. Jien nemmen li jekk għandu dritt il-Kristjan imur fil-belt. Ja, għandu dritt il-satanist imur fil-belt. Mux għalek, d-dega għaxam bil-belt. Ekku, sabat talajna mela l-Buddista jmorru bil-belt. Ma tistax. Il-Musulman jmorru bil-belt. Le. Għettajt isma, naqtalajn. Naqtalajn. Il-knejja sabiħ titmur il-knisja, għandek il-Mekka titmur titallem fuq Mahomet u Muhammad mur emmek u tallem hemm. Il-Buddisti jmorru fejridu jmorru huma, l-Evangelisti jmorru imma mill-bib il-barra tiħu xali. Naturalment l-iskajjer ġifieri qed tgħid m'għandhomx għalfejn ikollhom reliġjon. Ismani, l-iskajjer mhux m'għandhomx għalfejn ikollhom reliġjon. Għandhom għalfejn ikollhom reliġjon. Le, żomna, mhux hekk tkun. Jekk inti qed tgħixhaw Malta. Sewwa. U l-istat sewwa u il-Kostituzzjoni tagħna hija Kattolka. Tibqa' tiġi malma, imma magħhom għandu jidħlu wkoll knowledge fuq ir-reliġjonijiet l-oħra biex tkun fer. Però jekk il-Kostituzzjoni ta' Malta u l-kultura tagħna hija li hi sewwa, l-identità tagħha trid iżommilha nemmen jien inkella ħadd titlef kollox. Ġifieri inti qed titkellem qed tgħid mela aħna l-kultura ta' Kattoliċi rridu nżommu l-kultura Kattoliċi. Mhux żomm. Mela, jekk wasset il-klassi tal-ħin tar-reliġjon u għandek sija minn sijat sewwa. Ir-reliġjon inti ħajgħalmek lilek il-Kattoliċiżmu. Però parti mill-lessons ta' reliġjon ukoll iridu jkunu li jgħalmek parti mill-Buddiżmu. U jgħalmek parti mill-Hinduiżmu u jgħalmek knowledge ukoll fuq il-Muhammad minn kien biex inti bniedem ikun miskin miftuħ għal kollox. Għala għandu jitgħallem bniedem. Għala għandu jitgħallem. Għala għandu jitgħallem. Għala għandu jitgħallem. Xu għarfien? Kratib ignorant. Ma għarfien. Għala għandu jitgħallem għax hekk bnem jitgħallem x'qal il-Budda li ġi 500 sena qabel Ġesu jinduna illi klim Ġesu kollu kopjat minn fuq il-Budda. Jekk bnem jitgħallem x'qal Lao Tzu. Mhux għall-Budda, reliġjonijiet għandu bniedem jitgħallem reliġjoni kollha. Bniedem jekk jitgħallem il-Ħindu, jinduna li kemm il-Budda u kemm il-Kristjanżu għad ikkopja lilhom. Eżempju, tiftaħ moħħok kif ħadd ma mmorru fuq morali mill-moral ethics. Naqbel li jsawġu ethics jimilu. Imma ħanedek għalfejn. Jiena ma nemminx li xift jiġi fil-li mis-syllabus u waqtalu hekk ittieħ xokk il-bniedem. Jiena l-ethics naqbel, imma biex tagħmilha step l-affari sewwa tittamel biċċa xogħol ir-reliġjon hija Kattolka. Mela, però aħna maħniex minn dawk il-naċ ta' bendu hekk biss, Catholic biss jaqbiż lilhem, nifhmu llum il-ġurnata kulħadd għandu twemmin tiegħu, għandu reliġjon tiegħu, mela ħadtukom spazju indaqs. Sewwa. Fejn iwa t-tagħlim tagħkom nesponuh. Issa mbagħad jażel kulħadd li jrid hu. Imma qed nesponijulek jiena. Sewwa. Il-liġi tal-Istat, sorry, il-Kostituzzjoni tibqa' dik li hi Kattolka. Però minix ħan ibbenjak lilek illi ma jsirux jafuq dat-tagħlim għalfejn. Għaliex jiena nemmen is-sigriti jetaw għalfejn daħlu jieku da, li jekk it-tfal u n-nies jindunaw x'qal il-Budda, x'qal Muhammad, x'qal Ġesu, x'qal Krishna, jindunaw li qed jagħtu fuq iż-żob daw għax kollha qalu l-istess kliem. Kollha qalu. U kollha tnaħħi dal-ostra mibeda la odju ta' jiena tajjeb inti l-ħażin.
Għalhekk qed nindaħħlu dak it-tagħlim għax ħin inti tiftaħ moħħok għal reliġjonijiet l-oħra tgħid żomnaqa. Dalet jgħid Kristu ħobb il-proxmu bħalek innifsek u tagħmilx dak li ħadd jorma x'jagħmel lilek. Ara dan anke l-Budda għalmu 500 sena qabel Ġesu. Ara daqalu anke Muhammad fil-Koran. Ara daqalu Krishna fir-Rig Vedas. Alla kollha kulħadd qed l-istess ħaġa. Ħansibu xaġa komuni. Mela qed tifhem xi ngħidlek. Għalhekk importanti li l-bniem jiftaħ moħħu għal anzi għal reliġjonijiet oħra għaliex hemmhekk tnaħħilhom il-power minn fuqek. Li int speċjali u dak ħażin inti tajjeb. U tinduna inti li fottewk qalbi. Għandek punti u naħseb qed naqblu fuq diversi punti. Ħanejdu kif anke fuq di tal-etika li fl-aħħar mill-aħħar idu naslu għall-etika. Eventually tasal fl-etika, fimt? Eżatt, naqblu li m'għandekx timponi. Timponi kif? Fuq ħadd ieħor ġifieri m'għandek bla dubju. Jien fuq din ħanejtek li tmur toqgħod tajjat. U s-sabiħ għastej daw waslu messaġġi pożittivi u sbieħ daw glummendum ejjax wasanna erda Alla ħajkastik il-Madonna għanina minn. Iwa Madonnek bista fuq tgħidu ma hemm daqsdak klim sabiħ fil-Bibja fil-Proverbi fl-Ekleżjasti hemm daqsdak erfu tagħlim. Ejdu naqxa ħaġa sabiħa ħlif indem jiena midneb il-ħanina għax negattiv. U depression. Daw is-setet iż-żgħar. Iwa, dawk depressivi, dawk jgħodu pjaċiri jiffidja minn fuq id-depressions tan-nies. U jista' jkun li hemm jiġbru n-nies. Mela minn fejn tiġborhom in-nies, tiġbru lili u lilek jekk għandek moħħok qed apparti flus li jaħorġu mbagħad jipprostu jdaħlu daw. Dikka jaraħħa ma' Ġesu tiegħu dak li jkun. Ġesu diskussjoni Ġesu qatt ma ħawan sentim ġidem imma mbagħad fisem Ġesu imma għandna bżonn hekk u hekk. Mbagħad neħdu l-ewwel hemm eżatt. Ġifieri, anzi Ġesu meta ara l-flus fid-dar ta' missieru, kisrilhom qalbilhom kollox, għallhom ġibtu l-qar tal-ħallelin. Għalhekk qed ngħidu li ħadd l-ebda reġjun ma timxi fuq. Mhux għalhekk qed ngħid. Ta' Kristu, żgur. M'għandniex dubju. Mela, Riking, nirringrazzjak li ġejt, forsi l-qudiem nerġgħu nidħlu naqxejn l-argument. U nsellem il-followers. Għandek biex nalqu li nistgħu naqpaw għaddejni għawenta ġifieri. Għax għandna ħafna xi ngħidu ma. Jiena personalment grazzi tal-istudentni. U grazzi li tal-li ġejt. Grazzi li semmija tal-li ħadu paċenzja bija. U bija. Ifimni, jiena welcome id-dibatti ma' kulħadd. Basta jiġibni b'moħħ miftuħ. Qed tifekir ġiegħu biex jirredikola jew biex minn għalih jurik li isminti sejja l-infern. U le mhux hekk. Il-messaġġ tiegħu wieħed. Inti għandek moħħ tistaqsi. Il-messaġġ tiegħu wieħed. Ġejt tgħix ħabib 70 sena 80 sena. Kun il-pappagal ta' ħadd. Tibża minn ħadd. U tgħallem u ftaħ moħħok. U titgħallem u tiftaħ moħħok biex tisma' li nitkellem għax tmur u tfittex int. Mur fittex int. Ħadd tiskopri int minn int. Għax di moment li tiskopri int minn int, tiskopri wan il-vera Alla li lek minn għalik trid tixtieq tiskopri ma tiskopri vera. U tu tinduna kemm int bniedem sabiħ u kbir. Ġifieri messaġġ pożittiv. Le, mela ġie l-aħħar tad-dinja u id-dinja sawat lilek innifsek jew tad-nubiet. Taf kemm hu sabiħ il-bniedem men. Il-bniedem huwa meravilja u bħala mexin huwa meravilja. Saħansitra jiena bħalissa tinċaqla idi, aw bħalissa għaddejja xeba network system matematika jikkalkula. U għalhekk tispiċċa punt li tgħid kif jista' jkun ġejna mix-xejn. Issa puntu, għalhekk qed tiskopri lek innifsek u tiskopri l-Alla. Issa, il-bniem sabiħ iħsibiet li jaħseb, imma jekk inti ma ħadd iffid jaħbis ħmerijiet ġie l-aħħar tad-dinja, inti midneb, inti ma jixraqlekx il-grazzja ta' Alla u Alla vera jħobbok u ħanin Alla. Jiena nirreksew mort waħda minn da setta darba jew darbtejn, insomma, darba jew dartejn. Kemm kienu l-ewwel ħaġa li ktieb kif ħadd ispeċċa l-infern u kif ħajqattak biċċiet u kif ħadd toħroġ ġal-infern u jaqtalek il-ġilda u taħroġ minn hemm imwerwer, ġifieri naqgħet iwerruk. Għax bil-fier żommuk taħtom. Issa x'kien ismu dak ktieb l-infern xi ħaġa kien ktieb blu bl-iswed. Ara, jien ħantik ebda ktieb, jien antik lilek innifsek. Mur skopri lek innifsek għax kull kreatura jista' jkun l-isba' kreatura law fid-dinja. Ma dak fuq il-biża tiegħek jirrenjaw. Dik il-kelma żatta. Fuq il-fier jikkonkwerjaw kollox hu. Ġifieri bażza għall-insaltan, bażżek għall-insaltan, no. U fil-verità ma jkun hemm xejn. Tibżaw minn ħadd u minn xejn mhux tobdux il-liġi, dik storja oħra. Mhux hekk? Xinkella anarkija. Il-liġi qegħdem biex tipproġedik. Il-liġi qegħdem għax taġġevu raġuni. Jien ma nistax qabżit li jekk niġi noqtlok. Fimt, so il-liġi bina mandu jobdija, mela mandu xobdija le imma mbagħad ma tistax kull min jgħidlek isma' kelma
fejn tħodha tip ta' tagħlim temnu verbati ma xi ġennek sabiħ flok jagħmellek. Tiftaħ anke miegħek iktar forsi l-qudiem fuq politika u hekk naf li dak nagħmlu dar boħra. Eżatt, mhux hekk jisimgħu badaxxin u inna għaddejn. Għandna sa tirħandek huwa minn kella. Mhux hekk bla sens imbagħad tiġi. U ma għandek ħafna dejja, ġifieri għalija bniedem għandek ħafna kult ta' kultu, ġifieri għandek ħafna informazzjoni x'tgħaddilna. Ricky for President. Nipprovaw. Alla. Iddu kien number one. Issa tkun aqwa minn ħafna ħanejdu hekk politikanti li għandna llum. Ma tiftaħlix il-pjaga, x'in kellha niftħu l-pjaga fuq il-politikanti. U għandi naqdejat. U għad għandi l-qorti jien, għad għandi l-qorti għax fuq din ta' Matthew Grek. Li konna tajnu spazju l-Matthew Grek jitkellem u jgħid l-istorja tiegħu. Matthew Grek fuġi. Konna taf minn Matthew Grek. Li ma nsegwi xejn, ma diqas television ma għandi jiena. Nibla television. Konna sidinni għal-podcast, konna jena u l-kollega tiegħi dak iż-żmien. U tallawna speċjali qorti għax tajni jieħda spazju għall-istorja tiegħu kif jħoss li mhux gay insomma, jqaleb insomma whatever. Minni għadna d-dej bija din nisentejn. Insomma. Good luck. Good luck. Għandha bżonn il-lak, naħseb il-pajjiż għandu bżonn il-lak jien. Il-muħtar binem wis ma jridx evolvi, ma jridx evolvi. Thank you very much, Mario. Thank you.